Dun Karm u l-maġija tal-poeżija. Din hija taħdita għall-allima tal-Malti illi għallmu fl-iskejjel tal-Knisja. Talbu-li l-Kapijiet tad-Dipartiment tal-Malti f'dawn l-iskejjel, imma naturalment hija wkoll diskussjoni tiegħi ma' l-allima kollha illi se jkunu qed jgħallmu il-poeżiji ta' Dun Karm fl-iskejjel sekondarji mit-tielet sena ta' sekondarja sal-5 sena. Issa naqsammakom il-ħsibijiet tiegħi fuq Dun Karm bħala poeta li huwa mgħallem kbir tal-arti tal-kelma. U naturalment se nifoka fuq dawk id-9 poeżiji li hemm fis-sillabu taċ-ŒS. Qabel ma nibda nixtieq ngħidilkom grazzi kbira tal-ħidma tagħkom intom li tgħallmu l-letteratura Maltija u l-Malti b'mod ġenerali f'dan il-livell, għaliex permezz tagħkom l-istudenti jistgħu japprezzaw l-arti tal-kelma, jistgħu jitqanqlu bil-sbuħija, bil-ġmiel tal-letteratura b'mod ġenerali u l-letteratura Maltija b'mod partikolari. Naħseb jistgħu jibdew jħobbuha wkoll minħabba il-xogħol li tagħmlu intom magħhom u possibilment jibdew jużaw anki l-eżempju ta' Dun Karm biex huma wkoll jibdew jesprimu ruħhom u jiktbu l-esperjenzi tagħhom, il-ħsibijiet tagħhom, l-inkwiet tagħhom, il-ferħ tagħhom u l-bqija. Din it-taħdita saret l-ewwel darba il-ħamis 28 ta' Ottubru u dan huwa recording tal-istess taħdita ma qed nagħmlu mill-ġdid biex inkun nista' nkopri xi affarijiet illi waqt il-taħdita diretta ma stajtx inkopri minħabba kwistjonijiet ta' ħin. Dan huwa ritratt li nħobb ħafna ta' Dun Karm u ftit jew wisq jirrappreżenta aspetti ta' Dun Karm għalmenu fil-mod kif inħares lejn ir-ritratt jiena, illi għalija huma l-qofol tal-poeżija tiegħu, l-ambigwità ta' dan il-bniedem. Dan il-bniedem huwa tant affarijiet bħala poeta naturalment fl-istess ħin u anke affarijiet kontra xulxin. Poeta li huwa sever, li huwa mimli b'viżjoni insomma pjuttost konservattiva tad-dinja. Imma fl-istess ħin jikxef qudiemna in-nuqqas ta' saħħa tiegħu, in-nuqqas ta' poter tiegħu fuq fl-iktar esperjenzi komuni u kultant traġiċi tal-ħajja. Huwa bniedem konfidenti u dajjef fl-istess ħin, huwa bniedem gburi u fl-istess ħin malinkoniku. Huwa poeta b'din il-ħila li jikteb poeżija kbira, imma li tant jirrakkonta ċokon, tant jirrakkonta l-umiltà, tant jirrakkonta l-esperjenzi iż-żgħar tan-nies komuni. Huwa poeta konvint, imma li fl-istess ħin jistaqsi l-ħin kollu, jfittex il-ħin kollu, jemmen u fl-istess ħin jiddubita. Din hija ġbija meħuda minn diżin li kien għamel Luċjano Mikallef hemmhekk f'din il-kopja mhux daqshekk tajba tidher il-firma tiegħu l-artist importanti ewlieni Luċjano Mikallef. Il-ħsieb intens għalija d-dinamiċità mentali u intellettwali ta' Dun Karm, isa l-metropoli tal-moħħ tiegħu, il-fraġilità, n-nevrożi, l-intensità tal-moment tal-poeżija, tal-ġenju. Dawn se jkunu biex ngħidlek il-bażi ta' riflessjonijiet li se nagħmel fuq dawn id-9 poeżiji li hemm fis-sillabu. Għaliex Dun Karm permezz tal-poeżija tiegħu mhux biss jesplora l-irkejjen tal-moħħ u l-irkejjen tal-ħsibijiet u tal-emozzjonijiet tagħna, imma dan jagħmlu billi joħloq dinja biex ngħidu hekk alternattiva għad-dinja reali, imma li hija imnebħa għal kollox, ispirata għal kollox mid-dinja reali, u aħna se nindunaw mill-ewwel għax l-esperjenzi jibsa bħal dik tas-solitudni li jitkellem fuqha hija esperjenza li aħna ngħixu l-ħin kollu.
Allura qed nitkellmu fuq l-umanità fraġli tal-bniedem kif jirrakkuntaħ Dun Karm, anki l-fraġilità personali tiegħu. Se nipprova nħares lejn xi metafori, se nipprova nħares lejn xi karatteristiċi stilistiċi ta' dawn il-poeżiji, però tifhmu illi f'ħin qasir, relattivament qasir, huwa diffiċli illi turi li tesplora ħafna dimensjonijiet ta' dan il-poeta importanti. Illi jgħaddi kemm jgħaddi żmien minn fuqu nirrealizzaw li l-poeżija tiegħu għad għandha ħafna x'toffrilna illum, speċjalment jekk ma nippretendux li se jitkellem bil-lingwa tagħna. Imma napprezzaw illi l-lingwa u speċjalment il-lingwa letterarja għandha tgħaddi il-ħin kollu minn żvilupp u allura rridu aħna napprezzaw il-mument ta' żvilupp partikolari li fih kienet jikteb u jsawwar fil-verità Dun Karm bil-poeżija tiegħu. Ħan nirreferi għal ftit kotba akkademiċi jew ta' analiżi illi jeżistu dwar Dun Karm. Jeżistu ħafna kotba u ħafna kitbiet importanti. Jien se nirreferi għal 3-4. U raġuni hi li naturalment il-ħin huwa limitat u dawn huma biss spunti biex intkom tkomplu tapprofondixxu l-għarfien tagħkom ta' dan il-poeta. Waħda mill-riflessjonijiet li rrid nieħu minn wieħed minn ħafna kotba ta' Oliver Frigieri fuq Dun Karm hija r-rabta tiegħu mal-pubblikazzjoni Il-Ħabib, dan il-ġurnal jew rivista li kienet toħroġ bejn l-1912 u l-1928. Jitkellem fuq f'dan il-ktieb Oliver Frigieri, jgħid f'idejja wkoll Dun Karm il-bniedem fil-poeta, xogħol tal-1980, illi fih Oliver Frigieri jitkellem iktar milli dwar il-poeżiji infushom, iktar jitkellem dwar il-bniedem li kiteb dawk il-poeżiji, għalkemm jorbothom ħafna f'mumenti importanti mal-poeżija tiegħu. Il-Ħabib kellha sem importanti fl-istorja tal-kitba bil-Malti ta' Dun Karm u jiena qed nirreferi għaliha din ir-rivista hawnhekk għaliex hemm numru ta' poeżiji, hemm xi poeżiji minn dawn id-9 li fil-fatt deru għall-ewwel darba fil-Ħabib. Frigieri jgħid il-Ħabib kien l-aqwa għodda l-poeta biex ixandar il-versi tiegħu ftit wara li jkun kitibhom. Din ir-rivista kienet toħroġ mid-dar tal-Unjoni Kattolika San Giuseppe, naturalment din kienet pubblikazzjoni b'ispirazzjoni kattolika u dan jidher sew fil-poeżiji tista' tgħid kollha ta' Dun Karm. Dan il-ġurnal għaqad bosta awturi u ġurnalisti jgħid Frigieri flimkien bil-għan li l-Malti jixteret bħala lsien miktub tajjeb u biex fl-istess ħin tingħata kitba sewja lill-kotra. Mela pass lura kemm biex ngħid illi mhux biss il-Ħabib kien l-ewwel mezz li bih Dun Karm beda jikteb bil-Malti u beda jxandar il-poeżija tiegħu bil-Malti, imma il-Ħabib huwa ġurnal marbut ma' wħud minn dawn il-poeżiji. Fosthom ma' din il-poeżija tal-1914 l-Arloġġ li kienet deret verament fil-bidu tal-pubblikazzjoni ta' dan il-ġurnal. Il-ġurnal beda joħroġ fi frar tal-1914 u waħda mill-ewwel poeżiji ta' Dun Karm f'dan il-ġurnal kienet il-poeżija appuntu l-Arloġġ. Ħaġa li se naraw f'ħafna minn dawn il-poeżiji ta' Dun Karm li hawn fis-sillabu hija l-apostrofi. Issa f'din il-poeżija partikolari Dun Karm qed jindirizza lill-Arloġġ qisu qed ikellem bniedem. L-Arloġġ isir bħal kieku bniedem li qiegħed ma' ġenb il-poeta jew quddiem il-poeta u qed ikellmu. Issa aħna nafu li din mhix ħaġa possibbli fid-dinja tal-bnedmin, ħanajdulha id-dinja reali tal-bnedmin, din mhix possibbli għax inti ma tistax tkellem Arloġġ,
inti ma tistax tkellem oġġett, inti ma tistax tkellem ma nafx skrivanija ngħidu aħna. Imma fil-poeżija, il-poeżija hija dinja alternattiva għal dik tad-dinja reali biex ngħidlek. Dan huwa possibbli, mhux biss huwa possibbli, imma huwa sinifikattiv. Jagħti lill-poeti il-possibilità li jagħmlu affarijiet illi normalment fil-komunikazzjoni normali tagħna, fil-komunikazzjoni ta' kuljum tagħna, fit-taħdit tagħna ta' kuljum, ma nistgħux nagħmluhom aktarx dawn l-affarijiet. U allura lill-poeti l-apostrofi, pereżempju, meta jindirizzaw affarijiet li normalment aħna ma nkellmuhomx għax mhumiex bnedmin, din l-apostrofi toffri lill-poeti l-possibilità li juruna aspetti tal-ħajja minn angoli mhux tas-soltu. U allura biex ngħidlek juruna realtajiet mhux tas-soltu jew realtajiet li normalment aħna ma nagħtux kasom, jew ma narawhomx, jew ma nafux li jeżistu. L-għażla tal-arloġġ mhix kombinazzjoni, din hija poeżija bikrija imma ta' Dun Karm bil-Malti, imma Dun Karm diġà kellu 41 sena u hekk hawnhekk. Dun Karm kien diġà poeta matur għaliex kien ilu ħafna snin jikteb bit-Taljan, kien diġà poeta stabbilit bil-lingwa letterarja ewlenija ta' dak iż-żmien li kienet it-Taljan u il-ħsibijiet tiegħu, it-tematika tiegħu hija tematika matura. Qed jindirizza lill-arloġġ għax waħda mill-preokkupazzjonijiet ewlenin li se naraw matul dawn f'ħafna minn dawn il-poeżiji se tkun il-preokkupazzjoni biż-żmien. B'dak illi l-bniedem jiffaċċja dak li l-bniedma tiffaċċja matul ħajjitha. F'dan is-sens il-preokkupazzjoni biż-żmien. U allura meta ngħidu l-preokkupazzjoni biż-żmien, almenu jien inkun qed infisser il-preokkupazzjoni bil-ħajja, l-inkwiet dwar dawk l-affarijiet fil-ħajja, dawk l-aspetti tal-ħajja li aħna m'għandniex kontroll fuqhom, m'għandna ebda kontroll fuqhom. Permezz tal-arloġġ, Dun Karm jista' jkellem l-żmien biex ngħidu hekk, jista' jkellem lil-ħin għax il-ħin huwa dak li hu marbut mal-arloġġ, ċe il-minuti, is-sekondi, is-sigħat. Imma mill-ħin jista' joħodna wkoll lejn iż-żmien. Dik il-kategorija li hija ikbar mill-ħin li aħna norganizzawh bl-arloġġ bis-sekondi, bil-minuti u s-sigħat, imma mhux għax il-ħin huwa hekk, imma għax aħna rridu nimponu fuqu din l-ordni. Sewwa, iż-żmien il-ħin m'għandu ebda ordni, din l-ordni u dan l-ordni nimponuh aħna. Permezz tal-arloġġ, Dun Karm jista' jindirizza lil-ħin u l-żmien. Aħna nafu li iż-żmien huwa il-barra mill-kontroll tagħna, imma jekk almenu nistgħu inkellmuh, jekk almenu nistgħu nagħtuh biex ngħidlek forma konkreta, allura nistgħu nibdew inħossu illi ftit jew wisq għandna ftit iktar poter fuqu, għandna ftit iktar saħħa fuq iż-żmien, minkejja li fil-verità aħna nafu li m'għandniex kontroll fuq dak li se jiġrilna ftit minuti oħra, m'għandniex kontroll għal kollox naturalment, fuq dak li se jiġrilna ftit minuti oħra, ftit sigħat oħra, ftit snin oħra. Almenu nistgħu nippruvaw naħfnuh, naqbduh iż-żmien bil-kliem u bil-loġika tagħna. Din hija preokkupazzjoni li se narawha naħseb tilħaq il-qofol tagħha f'dik il-poeżija stupenda li hija żagħżugħ ta' dejjem. Poeżija li se jikteb kważi 30 sena wara, 20 sena wara, skużawni, 1933, ġifieri 19 sena wara l-arloġġ, u li fiha se jesprimi din ir-relazzjoni diffiċli tiegħu ma' żmien, dan il-biża' tiegħu miż-żmien u mill-ħajja
u mill-kefrija tal-ħajja illi l-għażla tal-kliem f'din il-poeżija tista' tidher għażla innoċenti. Din tista' tidher saħansitra bħala poeżija ta' tfal jew għat-tfal għax tinqeda bis-senarju. Imma anki jekk Dun Karm ma kienx konxju, naħseb illi il-kelmiet li qed juża bl-ebda mod illum li qed naqraw il-poeżija fil-kuntest tal-preokkupazzjoni ta' Dun Karm biż-żmien ma nistgħu nqisuhom bħala kelmiet innoċenti. Il-ħin milqut bil-vleġġa. Is-sija li tmut. Dawn iż-żewġ kelmiet, jew it-tliet kelmiet milqut bil-vleġġa, vleġġa milqut u tmut, huma kelmiet illi jirriflettu propju il-vulnerabilità tagħna, d-djufija tagħna. Għaliex għax il-ħin u żmien, il-ħin u s-sija huma tagħna. U dawn qed jintlaqtu, qed imutu, is-sija qed tmut. U allura dan juri kemm aħna bħala bnedmin aħna bla saħħa quddiem il-mewġa ma tieqaf qatt, ma tieqda qatt ta' żmien. U mbagħad hemm żewġ kelmiet oħra li nixtieq nifoka ftit fuqhom, naturalment intom bħala għalliema tistgħu tagħmlu l-għażliet differenti tagħkom tiffukaw fuq elementi oħrajn. Jien għażilt dawn it-tnejn l-qassa u t-tokk. It-tokk naturalment il-ħoss qalil tal-ħin għaddej li donnu jistabbilixxi jew jiskandixxi marka il-waqt, kelma li kien iħobb juża Professur Friġġieri, jiskandixxi. Imma nafu li din hija illużjoni din li aħna qed nirregolaw il-ħin bil-ħoss tal-oġġett li ivvintajna li huwa l-arloġġ u li jagħmel dan il-ħoss it-tokk. Hija illużjoni tal-lingwa li tagħti ordni lill-mixja ma tieqaf qatt tal-ħin u taż-żmien. L-arloġġ Dun Karm ixebbħu wkoll ma' qassa bħalli kieku qed jissorvelja l-bnedmin dan l-arloġġ. U dan il-punt, dan il-punt tal-qassa, tal-arloġġ li qiegħed qassa, forsi biex jara x'qed nagħmlu u jikkoreġina, u forsi biex jipproteġina, jorbot ukoll ma' tifsira oħra li teżisti tal-kelma tokk. It-tokk jista' jkun ukoll l-aqwa post jew l-aqwa waqt, jgħid Erin Saracino-Glott fil-Miklem Malti. L-aqwa post jew l-aqwa waqt li fih ikun il-bniedem, jew fejn tkun qed issir xi ħaġa, il-qofol, il-qalba, jgħid Erin Saracino-Glott. Mela l-arloġġ jinsab fl-aqwa post u fl-aqwa waqt tad-dar. Mela jekk id-dar hija l-ħajja tal-bniedem, il-ħajja tal-bniedem hija irregolata, hija ikkontrollata, hija ikkundizzjonata mill-assa tal-arloġġ, ċoe taż-żmien. Il-bniedem li jinsab taħt għajnejn iż-żmien, jew ikkontrollat maħkum miż-żmien. Assa, għax il-bnedmin huma vulnerabbli, esposti għal mewġ tal-ħajja u taż-żmien, għal kefrijiet, kelma ta' Dun Karm, tal-ħajja u taż-żmien. L-arloġġ bħal kieku jrid jafżhom lill-bnedmin, iħarishom, iżomm il-ħarsa tiegħu fuqhom. Imma fl-istess ħin ukoll jien inħoss f'din il-poeżija anki jikkontrollhom u jikkondizzjonahom lill-bnedmin. Kelma żgħira ispirata anke minn dak li kien iħobb jitkellem fuq ħafna l-Professur Friġġieri, fuq l-għażla tas-senarju u r-ritmu li joħloq is-senarju. Mela s-senarju joħloq dan ir-ritmu bbażat fuq il-waqa regolari tal-ħoss fuq it-tieni u l-ħames sillaba. Mela fuq l-iskrin għandkom dawk is-sinjali
Is-sink huwa is-sillaba mingħajr aċċent li m'għandix l-enfasi fuqha u dik l-slash hija il-sillaba li għandha l-enfasi fuqha ħanajdu hekk, il-ħoss jaqa' fuqha. Mela pam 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 pam, skużami, mela pam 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 u tibqa' sejjer hekk. Sewwa. Jiġifieri għandek regolarità sħiħa bħall-arloġġ. Dak il-vers bil-pożizzjoni dejjem l-istess tal-aċċent, mela għandek dejjem aċċent, żewġ sillabi mhux aċċentati u mbagħad reġgħna s-sillaba aċċentata, żewġ sillabi mhux aċċentati u l-bqija. Il-waqa regolari tfakkarna fil-waqa regolari tal-ħin, tal-arloġġ, tal-pendlu. L-għażla tal-vers tas-sitta allura hija għażla interessanti għax hija marbuta sew mal-ħoss tal-arloġġ li naturalment huwa fiċ-ċentru huwa il-qalba ta' din il-poeżija. Mela fil-waqt li nistgħu għall-bidu naħsbu li s-senarju huwa l-vers ta' taqbiliet ħfief ta' tfal, fil-verità l-għażla tas-senarju Dun Karm jagħmilha forsi inkonxjament ma nafux mhux importanti, l-effett jinteressana lilna, ir-riżultat jinteressana lilna, is-senarju jintrabat sew, dan il-vers jintrabat sew mal-ħoss u mas-sens tal-arloġġ f'din il-poeżija. Hija loġika kważi din l-għażla minħabba r-regolarità tal-aċċenti. Il-vers huwa ħafif u mexxej daqs it-tokki imħarka tal-arloġġ. Imma din mhix poeżija ħelwa u mhix poeżija leġġera biex ngħidu hekk. Jekk naħsbu li din hija poeżija ta' tfal inkunu qed nitqarqu għax l-affarijiet li qed jgħid Dun Karm huma affarijiet serji ħafna. Minkejja s-serħan tal-moħħ tal-ħajja ta' dejjem tal-insara li Dun Karm isemmi fit-tmiem il-poeżija fl-aħħar strofa, din hija poeżija fil-fatt dwar id-djufija tal-bniedem, dwar in-nuqqas ta' saħħa u n-nuqqas ta' poter tal-bniedem quddiem il-kefrijiet tal-ħajja. Għax meta jgħaddi il-ħin, jiġifieri meta jgħaddi l-arloġġ, ma jerġa' qatt lura biex nikkwota mill-poeżija. U allura il-ħin, iż-żmien ma jaħfirha lil ħadd, ma jħenn għal ħadd. Il-bniedem qatt ma jista' jikkoreġi l-iktar affarijiet li importanti li jagħmel żmien, jien nista' nwaqqa l-apes u niġbru, imma ma nistax nikkontrolla ngħidu aħna affarijiet serji bħal mart. Ma nistax nikkontrolla il-mewt, ma nistax nikkontrolla id-diżappunti, ma nistax nikkontrolla l-ħsara li nagħmel lil ħadd ieħor, anki jekk tkun ħsara li ssir mingħajr intenzjoni, brida tajba biex ngħidu hekk. Dawn huma l-affarijiet is-serji li aħna m'għandniex kontroll fuqhom. Jekk il-persuna għażiża għalina tmut aħna m'għandna ebda kontroll fl-aħħar mill-aħħar fuq dik il-ġrajja li tant taffettwana. Bħalma taffettwa il-mewta ta' Dun Karm lil Dun Karm. Hawnhekk għandna waħda mill-istrofi tal-poeżija li fiha naraw din is-similitudni li jitkellem fuqha. Il-ħajja tal-bniedem hija bħal xema li tixel, iddub u tintemm. Innutaw din it-tripletta retorika daw it-tlet verbi li jiġu wara xulxin u li bħalli kieku jiġbru flimkien il-ħajja tal-bniedem. Il-ħajja tal-bniedem hija bħal xema li tixel, iddub u tintemm. U fuq dak il-kors tal-ħajja, fuq dik il-modija tal-ħajja tal-bniedem, aħna fl-aħħar mill-aħħar m'għandna ebda kontroll. Aħna bħal dik ix-xema illi faċilment
tintefa' u aħna ma nistgħu nagħmlu xejn. Qabel kellna f'din il-poeżija, qabel din l-istrofa kellna is-smieħ bit-tokki, issa għandna is-sens tal-ħars. Dun Karm qed juża issa din ix-xbieħa marbuta mal-vista mal-ħars. Innutaw ukoll hemmhekk l-anafora illi Dun Karm se juża kontinwament f'dawn il-poeżiji. So għena, so hemm. So għena u so inkwiet qed jgħid. L-anafora li hija ir-ripetizzjoni ta' kelma jew sensiela ta' kelmiet fil-bidu ta' frażi, fil-bidu ta' sensiela ta' frażijiet, versi, sentenzi jew anki paragrafi fil-każ tal-proża. Anafora oħra hija din li ħanaraw issa la lejl u la nar u tfakkarna fil-pendlu tal-arloġġ, le la lejl u la nar, la lejl u la nar. La taġġel fin-niket, la taġġel, la tieqaf fil-ferħ. U nistgħu nibqgħu sejrin il-poeżija, din il-poeżija fiha qatt ta' anafori u naħseb jiena wieħed mill-effetti li għandhom dawn l-anafori f'din il-poeżija huwa li jirreplikaw, jagħtuna esperjenza f'termini ta' ħoss tal-ħin għaddej, taż-żmien għaddej, tal-arloġġ u tan-nuqqas ta' kontroll tagħna fuq din il-mewġa ma tieqaf qatt ta' żmien. Poeżija oħra bikrija li wkoll ġiet ippubblikata fil-Ħabib f'Novembru tal-1912, f'dik l-istess l-ewwel sena ta' din il-rivista, ħammur paslura għaliex hawnhekk ħadd skużawni, qabel kont qed nitkellem dwar il-bidu tal-Ħabib rid ngħid il-Ħabib beda joħroġ fl-ewwel ta' Frar tal-1912, mela din fil-fatt hija poeżija li ġiet ippubblikata sentej wara illi beda dan il-ġurnal. Il-poeżija l-qalb tal-bniedem min-naħa l-oħra hija waħda minn tal-ewwel sena tar-rivista il-Ħabib, il-qalb tal-bniedem. L-apostrofi f'din il-poeżija hija tal-poeta li qed ikellem lill-qalb li aħna nistħajlu li hija il-lok u l-mutur fl-istess ħin tal-emozzjonijiet tagħna bħala bnedmin. Hawnhekk ukoll il-qalb li hija xi ħaġa li aħna m'għandniex kontroll, ma nistgħux inkellmuha bħalli kieku hija persuna jew immissuha b'idejna bħalli kieku hija oġġett, mhux qed nitkellmu fuq l-organu tal-bniedem li ovvjament hija oġġett fil-ġisem, hawnhekk qed nitkellmu fuq il-qalb bħala il-post tal-emozzjonijiet, le? Din hija dan huwa post astratt fil-verità, bħalma ngħidu l-imħabba hija astratta, anki l-qalb naturalment hija astratta. U allura l-fatt li Dun Karm jagħmilha bħalli kieku persuna li nistgħu nkellmu, li nistgħu ngħidula dak li nixtiequ, dan jikkonkretizza il-qalb, ċe l-emozzjonijiet tagħna jisiru oġġett li aħna jew ħlejqa saħansitra li aħna nistgħu nkellmuha. U allura li aħna b'xi mod għandna xi tip ta' kontroll fuqha, jew almenu nistgħu b'xi mod naħfnuha, naqbduha. Dun Karm qed ikellem lil kull qalb, u allura lil kull bniedem, lil kull bniedma. Imma naħseb li waħda mid-dimensjonijiet importanti hawnhekk hija li Dun Karm qed ikellem lill-emozzjonijiet tiegħu stess. U allura din hija okkażjoni biex Dun Karm jindirizza mhux lill-qalb imma jindirizza lilu nnifsu fl-aħħar mill-aħħar, jidħol f'din il-konverzazzjoni bil-virgoletti miegħu innifsu. Waħda mill-iktar strofi li laqtuni f'din il-poeżija hija din li ġejja. Tħobb il-ħajja,
U b'dana kollu fil-mewt biss donnok tistrieħ. Biss fil-kesħa minn tal-qabar jeda jieqaf l-għali imut l-ġieħ. U allura Dun Karm hawnhekk qed jixħed l-attenzjoni qawwija tagħna fuq din l-ironija ħanajdulek drammatika tal-ħajja illi il-ħajja tista' tistrieħ biss ironikament meta tispiċċa. Il-mistrieħ tal-ħajja jasal biss mat-tmiem tal-ħajja u din hija ironija drammatika u ironija traġika illi Dun Karm jixħed l-attenzjoni tagħna fuqha. Fir-ritmu bla nifs tal-vers tat-8 tal-ottonarju li Dun Karm jużaw din il-poeżija l-qalb tal-bniedem, hemm ir-ritmu bla nifs tal-ġrajiet tal-ħajja, tal-emozzjonijiet li l-ħin kollu ġejjin u li l-ħin kollu irridu naraw kif se niffaċċjawhom, kif se nlaħqu magħhom, kif se nkampaw quddiem il-ħeffa u kultant il-kefrija tagħhom. Ironikament din it-taqbida kontinwa, din il-kedda kontinwa biex inkampaw, nistrieħu minnha biss meta immutu. Ironikament speċi il-ħajja tistrieħ meta tispiċċa. Għax il-ħajja minn natura tagħha stess hija nuqqas ta' mistrieħ. Ansjetà kontinwa, l-ansjetà kontinwa illi tinħass fl-aqwa poeżiji ta' Dun Karm. Is-serħan sħiħ ma jasalx għaliex il-ħajja nfisha ma tħallix li dan is-serħan sħiħ jasal, fin-natura stess tal-ħajja hemm in-nuqqas ta' mistrieħ, hemm in-nuqqas ta' serħan. Ir-ripetittività li titrasmetti l-anafora fil-vers dejjem tħabbat, dejjem tfittex, tagħti kważi sens ta' ossessjoni. Il-bniedem illi bl-emozzjonijiet tiegħu għax mela Dun Karm qed jindirizza lill-qalb qed jgħidilha dejjem tħabbat, dejjem tfittex. Hawnhekk il-bniedem bl-emozzjonijiet tiegħu kontinwament iħabbat u jfittex, iħabbat il-bibien biex ngħidu hekk tal-ħajja. U jfittex l-imħabba, jfittex is-serħan, jfittex il-kuntentizza, jfittex is-sodisfazzjon u l-bqija. Imma din hija tfittxija li ma tieqaf qatt. Dan huwa vjaġġ ta' tiftix li ma jieqaf qatt. U hemm kważi dan is-sens ta' ossessjoni bix-xewqat tal-bniedmin illi fl-aħħar mill-aħħar qatt ma jistgħu jaqtawhom, jew qatt ma jistgħu jaqtawhom dawn ix-xewqat għal kollox. Il-ġibdiet li jissemmew fil-bidu ta' din il-poeżija jibqgħu jinkwetaw lill-poeta, lil Dun Karm. Jinkwetaw lilna wkoll għax aħna bnedmin bħalu. Naħseb li fil-qalba tagħhom hemm ix-xewqa għall-imħabba li tissemma fil-poeżija. U din hija x-xewqa l-kbira, ix-xenqa l-kbira illi il-ħajja qatt ma tissodisfa għal kollox. Mela pass lura, kemm biex ngħid fit-tmiem ta' din il-ħarsa verament qasira tiegħi lejn din il-poeżija il-qalb tal-bniedem, kemm ngħid illi fl-aħħar mill-aħħar dawn huma poeżiji tal-bidu ta' Dun Karm, din hija verament waħda minn tal-bidu tal-1912. Imma Dun Karm diġà huwa bniedem matur hawnhekk, diġà għandu l-età tiegħu. Diġà hawnhekk għala il-41 sena. U allura huwa bniedem illi il-ħajja jaf xtati. U għadda diġà minn ħafna esperjenzi fosthom żewġ momenti ta' mart mentali jew ta' kriżi mentali kbar kif jgħidilna u stess waħda minnhom aktarx kien għadu għaddej minna fl-1912 meta kiteb din il-poeżija. U allura dawn huma poeżiji li għalkemm jinqdew
anki b'versi li jistgħu jinstemaw ħfief jew leġġeri jew mexxejja jew mużikali ħafna, fil-verità jitkellmu fuq kwistjonijiet serji ħafna. U kwistjonijiet serji fuq esperjenzi diffiċli li ma jgħaddux minnhom biss l-irġiel jew in-nisa ta' 41 sena, imma li jgħaddu minnhom tistgħu tgħidu b'modi differenti il-bnedmin kollha kważi ta' kull età. Anki tfal jgħaddu minn momenti ta' diżappunt, ta' diżillużjoni, ta' sentimenti ta' frustrazzjoni jew ta' kważi ta' tieħi l-qalb. Qatt ma nissottovalutaw l-esperjenzi, il-firxa ta' esperjenzi naħseb li għaddu minnhom it-tfal. U qatt ma naħsbu li dawn b'xi mod huma inferjuri jew iktar sempliċi minn dawk tal-kbar, huma ċertament differenti f'ċerti aspetti tagħhom, ma ċertament mhumiex inqas importanti. Il-poeżija il-għodwa tal-1914 ukoll ippubblikata fil-Ħabib hija waħda mill-iktar poeżiji, jew hija l-iktar poeżija ċelebrattiva, l-iktar poeżija ferrieħa fost dawn id-disa poeżiji li se naraw f'dan iċ-ċiklu ta' disa poeżiji fis-sillabu taċ-ÇES. Kważi għandha mill-linnijiet din il-poeżija, għandha dan it-ton hawnhekk veru leġġeru mexxej sabiħ, sostnutek, ritmu mexxej b'saħħtu illi permezz tiegħu Dun Karm jiċċelebra l-ħajja fl-aħħar mill-aħħar, qed jiċċelebra l-għodwa, l-bidu tal-ġurnata, qed jiċċelebra it-tluħ tax-xemx, qed jiċċelebra id-dittatura tax-xemx kważi, il-ħakma tax-xemx fuq il-ħajja tal-bnedmin. U allura din hija verament ċelebrazzjoni tal-ħajja, u naħseb li Dun Karm jirnexxielu jsib il-kliem, jirnexxielu jsib ir-ritmi, jirnexxielu jsib il-ixbijat, ix-xeni li bihom verament jiċċelebra il-ħajja. Speċjalment il-bżulija u anki l-ordni ma' din hija tipika ta' tiftixa kontinwa ta' Dun Karm għall-ordni anke fil-ħajja soċjali, jew l-iktar fil-ħajja soċjali, għaliex jaf li fil-ħajja individwali l-ordni huwa diffiċli biex telħaqu ngħidu hekk. F'din il-poeżija kulħadd għandu x-xogħol u l-post tiegħu, u f'dan il-kwadru ordnat, organizzat, m'hemmx diżorjentament, speċi kulħadd jaf x'għandu jagħmel. M'hemmx inkwiet u m'hemmx ħsibijiet żejda, m'hemmx preokkupazzjonijiet kbar u profondi. Hemm appuntu, semmejt irġa' kemm il-darba, it-tħabbrik u l-bżulija tal-ħajja. Ngħidu aħna. Tibda l-għanja tan-nissieġa, tibda l-għajta tal-bejjieħ, ma triqat in-nies tixteret, jibda x-xogħol wara l-mistrieħ. U l-poeżija tkompli fuq dan ir-ritmu bbażat fuq ir-regolarità tal-ottonarju, dejjem l-aċċenti fuq it-tielet u s-seba' sillaba. U għawek isni nagħmel parentesi, nħares lejn il-definizzjoni li jagħti Professur Friġġieri fid-dizzjonarju ta' termini letterarji tiegħu da' xogħol monumentali ta' Professur Friġġieri li huwa bħal kieku enċiklopedija fil-fatt tal-letteratura Maltija u tat-terminoloġija u anki tat-teorija letterarja, speċjalment marbuta mal-letteratura Maltija. Oliver Friġġieri jgħid illi l-innu huwa poeżija lirika fost l-oħrajn. Poeżija lirika, poeżija li tiċċelebra sentimenti ħafna drabi, poeżija li tuża l-apostrofi, l-indirizz, il-poeta jindirizza li xi ħadd jew li xi ħaġa. Mela dawn diġà huma affarijiet li se naraw fil-għodwa. Hemm ukoll jgħid Friġġieri, naturalment brabta mal-innu reliġjuż, l-innu li huwa li jesprimi t-twemmin u l-emozzjoni mqanqla mit-twemmin.
Issa hekk jiena kważi din ħallejta, għażilt li nħallija għaliex naħseb li hemm dan it-twemmin ta' Dun Karm, il-poeżija l-għodwa, tesprimi naħseb jien it-twemmin ta' Dun Karm fil-ħajja. Minkejja li Dun Karm kontinwament jitkellem fuq il-kefrijiet tal-ħajja, fuq is-solitudni, fuq il-bniedem li jħossu abbandonat mill-ħajja biex ngħidlek. Fl-istess ħin, Dun Karm huwa wkoll il-bniedem li jikteb fuq dawn l-affarijiet għaliex jemmen fil-ħajja, u din hija għaliex iħobb il-ħajja, għaliex jfittex il-ħajja, għax irid jiċċelebra il-ħajja. U din hija poeżija li tesprimi tajjeb ħafna dan it-twemmin tiegħu, dawn l-emozzjonijiet li għanqlu fih dawn ix-xeni ta' tħabbrik, ta' bżulija, ta' attività illi jirrakkonta f'din il-poeżija. Aktar minn ġeneri letterarji oħra jgħid Friġieri li l-innu miktub bil-Malti huwa marbut mill-qrib mat-tradizzjoni tal-għana popolari għaliex hawn din iż-żilta tajta ftit prominenza għaliex il-għodwa hija miktuba bl-ottonari li huwa l-vers naturalment tal-għana Malti, tal-għana tradizzjonali Malti, tal-għanijiet popolari tagħna. U naturalment allura referenza għal kwartina l-ottonarji bir-rima, il-rima li dejjem importanti fil-poeżija ta' Dun Karm, jiena qajla se nitkellem fuqha f'din il-preżentazzjoni dwar dawn id-disa' poeżiji, imma jistħoqilha ħafna attenzjoni wkoll. U l-iskema hija dik ta' rima imqabża. Oliver Friġieri ma jużax dat terminu rima mqabża, imma normalment ABCB għalina huwa hija l-iskema ta' rima mqabża. ċe għandek versi li jirrimaw u oħrajn li ma jirrimawx. Għandek is-sempliċità ta' ħsieb fl-innu u naħseb illi fil-każ ta' l-għodwa għandna din is-sempliċità ta' ħsieb. Dun Karm ma jridx ifittex il-kumplessità f'dak li qed jirrakkuntanna, qed juża sempliċità tal-ħsieb, frażjoloġija sempliċi wkoll. U qed jinsisti fuq l-emozzjoni. Dawn naħseb li huma elementi mill-innu li naraw fil-poeżija l-għodwa ta' Friġieri, skużawni, fil-poeżija l-għodwa ta' Dun Karm. Hawn ukoll għandna l-apostrofi bħal f'ħafna minn dawn id-disa' poeżiji, il-poeta li qed jindirizza lix-xemx. U l-ewwel żewġ versi biż-żewġ punti ta' esklamazzjoni mill-ewwel jistabbilixxu ton ċelebrattiv. Ix-xemx tiela, liema ħeġġa, liema ferħ ma' kullimkien. Hemmhekk għandkom iż-żewġ punti ta' esklamazzjoni illi mill-ewwel juru it-ton ferrieħ, it-ton ċelebrattiv. L-istess effett ta' ferħ u ċelebrazzjoni titrasmettih l-anafora li għadna kemm rajna f'dawn l-ewwel żewġ versi, ċe liema ħeġġa, liema ferħ. L-anafora għandha il-ħabta wkoll tagħmel din jisu l-istqarrija ta' ċelebrazzjoni għalkemm ovvjament f'poeżiji oħrajn l-anafora tista' tintuża, anzi sinkwiet tintuża b'funzjonijiet jew b'effetti għal kollox differenti miċ-ċelebrazzjoni. Xtaqt inħares ukoll fil-każ ta' dil-poeżija biss prattikament li l-lessiku stajt għamilta f'poeżiji oħrajn din il-ħarsa, tajt din il-ħarsa lejn il-lessiku, lejn il-kliem, lejn il-vokabolarju. Allora ftit in-nomi pereżempju, l-insistenza naturalment fuq id-dija għalhekk ktibta bil-grassett, imma għandek xemx, sultana, warda, dija, bewsa, siġar, għana, ferħ, għanja, mistrieħ, watar u għena. Dawn huma kollha nomi li jittrasmettu dan il-ferħ, din iċ-ċelebrazzjoni li qed nitkellmu fuqha, ċelebrazzjoni tal-ħajja. U dak li f'poeżiji differenti ta' Dun Karm jintuża dan il-lessiku biex jittrasmetti appuntu daw il-sensazzjonijiet sbieħ, pożittivi. Mela anki l-għażla tal-kliem tirrappreżenti jew tirrifletti, titrasmetti it-ton ċelebrattiv.
Imma l-istess l-għażla tal-verbi għandek dan is-sens ta' bidu mimli attività, ta' bidu mimli ħeġġa. Jibda, tibda, jibda, imet, tisma, jerġa' jieħu, terġa' fuqna, għandek għandek din l-enerġija kontinwa li tinħass minn vers għal ieħor. Minn barra l-attività kontinwa hemm ukoll il-ħakma tad-dawl li l-poeżija tgħidilna rokna imdalma ma tħallix. Anke din il-poeżija tispiċċa bistqarrija dwar il-kobor ta' Alla. L-impressjoni li jagħtina dan it-tmiem hija, skużawni mhux huwa, l-impressjoni li jagħtina dan it-tmiem hija impressjoni ta' ordni, ta' missier li jissorvelja kollox mill-loli tas-sema u jara li kollox jinsab f'postu. U li kulħadd qed jaqdi dmiru, li kulħadd qed jagħmel xogħlu, imma dan id-dmir kulħadd qed jaqdih bit-tbissima inħossu fuq fommu. F'din il-sensiela ta' disa poeżiji hemm żewġ poeżiji li huma ħanajdu hekk profondament politiċi għal raġunijiet ftit differenti. Hemm konnessjoni waħda importanti ċara bejn iż-żewġ poeżiji, l-għanja tar-rebħa tibda b'riferiment għall-ilsien Malti u għaċ-ċentralità, l-viżjoni politika, kulturali, ideoloġika ta' Dun Karm tal-ilsien Malti. Iżda fil-sienek nannielek din l-għanja, eċċetera, eċċetera. Waqt li l-poeżija l-oħra hija appuntu propju fuq l-ilsien Malti, lil Malta jett l-ilsien Malti. Irrid ngħid li din l-għanja tar-rebħa tal-1927 fil-fatt kienet parti minn diskors li Dun Karm intalab jagħmel fl-1927 meta l-Prim Ministru kien Gerald Strickland u l-isqof kien l-Arċisqof kien Don Mauro Caruana. Dun Karm intalab jagħmel dan id-diskors biex ifakkar l-assedju l-kbir u r-rebħa ta' 8 ta' Settembru tal-1565. U din il-poeżija kienet fil-fatt l-aħħar parti ta' din il-poeżija. Skużawni, l-aħħar parti ta' dan id-diskors. U tant hija parti mid-diskors illi la se narawha b'titlu, issa nurikom paġna minn dan id-diskors li kien ġie stampat u ppubblikat. U mela la kien fiha titlu. Insejġ kont se ngħid imma issa niġi għaliha dal-waqt għax irrid nurikom il-kliem innifsu. Mela Oliver Frigieri jgħid li ġrajiet ewlenin li Dun Karm jixħeddaw l-qawwi fuqhom bħala dokumenti tan-nazzjonalità qaddiema ta' Malta huma il-Miġġed ta' San Pawl, l-assedju l-kbir tal-65, l-1565 u l-qawmien tal-Maltin kontra l-Franċiżi f'2 ta' Settembru 1798. Hemm ġrajiet storiċi oħrajn li jitkellem fuqhom, speċjalment it-tieni Gwerra Dinjija. Imma fuq it-tieni Gwerra Dinjija hawnhekk Frigieri ma jitkellemx u naħseb li t-tieni Gwerra Dinjija jistħoq ilha trattament għalih biex ngħidu hekk. Mela dan huwa id-diskors illi semmejtilkom, din hija l-ewwel paġna tal-pubblikazzjoni li fiha hemm il-poeżija ta' Dun Karm li tiġi fl-aħħar tad-diskors. U issa ħanurikom il-kliem li hemm dak il-qisu paragrafu li hemm fuq il-qoxra. 4 kelmiet lil Maltin nhar it-9 ta' Settembru 1927, din ġifieri li ntqalu wara stedina tal-Kumitat tal-Festi għal din is-sena quddiem il-monument tal-pjazza msemmija għal dik ir-rebħa, skużaw l-iżbal, fejn kienu jisimgħu Monsinjur Don Mauro Caruana, l-Arċisqof, il-Prim Ministru Gerald Strickland u Ministru rappreżentanti tal-poplu u naturalment il-poplu wkoll. Għaldaqstant din hija poeżija illi hija biex ngħidlek parti minn dan id-diskors uffiċjali. Tieni ħaġa li rrid ngħid qabel u li nsejt ngħidha, imma kont naf li għandi nota
li għandi nota marbuta ma' hekk. Mela l-ewwel ħaġa kienet illi il-poeżija kif qed taraw hawnhekk qed nurikom il-paġna li fiha tidher għall-ewwel darba l-poeżija ta' Dun Karm, il-għanja tar-rebħa. Mela m'hemmx titlu u bagħad hemm ħaġa oħra interessanti. Il-vers, il-poeżija tibda bħalli kieku f'nofs vers, f'nofs sentenza, f'nofs diskors. Tant il-poeżija hija parti mid-diskors li Dun Karm juża din it-teknika straordinarja, bravissimo Dun Karm għal daw l-istrateġiji retoriċi tiegħu, illi jibda il-vers tal-poeżija bħalli kieku qed ikompli mad-diskors li għadu kemm għamel, bħalli kieku l-ewwel parti ħanajdu hekk tas-sentenza jew tal-poeżija tinsab propju fid-diskors. Iżda fil-sienek nannielek l-għanja li ġewwa qalbi jinsawwar talik u niktibha bid-demm li tatni ommi u niktibha bid-demm li tatni ommi nixtieq, ja Malta, biex ħaqqek natik. Issa l-aħħar kliem li hemm qabel ma tibda l-poeżija huwa dan. Din l-aħħar sentenza. Insellimlek, naturalment qed jindirizza lil Malta. Insellimlek u int ħallini fil-milja ta' qalbi apostrofi naturalment hemmhekk. U int ħallini fil-milja ta' qalbi nannilek l-ewwel innu Malti tar-rebħa tiegħek. Li tniżżel f'żuriti kiber miegħi fis-snin tar-ġulija u ħareġ mill-pinna tiegħi fis-snin ta' xuħiti. Hawnhekk notaw warġaw it-triplet ta' retorika daw it-tlet, f'dak każ tlet frażijiet illi jiġu wara xulxin biex jilħqu biex ngħidu hekk il-qofol tad-diskors. U naħseb li kien minn hawnhekk li ftit jew isħareġ it-titlu tal-poeżija wkoll. L-innu innu Malti tar-rebħa tiegħek. L-innu tar-rebħa jew l-għanja tar-rebħa. Issa hemm ħafna x'ngħidu fuq din il-poeżija u hija waħda mill-itwal poeżiji li hemm f'dan is-sillabu mill-poeżiji ta' Dun Karm. Imma hemm ċerti affarijiet li se narawhom f'poeżija waħda wara l-oħra ta' Dun Karm li fihom jitkellem dwar Malta. Ġifieri il-poeżiji nazzjonalisti tiegħu, il-poeżiji patriottiċi tiegħu huma poeżiji li ħafna drabi jużaw l-istess ikonografija, l-istess xbijat, l-istess metafori, l-istess similitudnijiet, l-istess ġrajiet storiċi bħalma diġà semma Oliver Friġġieri u ħafna drabi anki l-istess strateġiji retoriċi. Waħda minnhom hija li Malta hija mara, aħna nafu li fil-fatt Malta hija f'ħafna minn daw il-poeżiji. U Dun Karm qed jindirizza lil Malta u mill-ewwel nieħdu l-impressjoni li fil-fatt qed ikellimha bħalli kieku hija mhux biss persuna imma speċifikament Imma allura għandek ir-rabta mhux biss ta' ommu mal-ilsien Malti, imma għandek ukoll għax kien mingħand ommu illi hu tgħallem l-ilsien Malti u allura l-imħabba tiegħu lejn il-Malti tirrifletti wkoll l-imħabba tiegħu lejn ommu. Imma Malta wkoll hija hija l-omm nazzjonali. Permezz ta' poeżija bħal il-għanja tar-rebħa naħseb li hija waħda mill-iktar poeżiji rappreżentattivi ta' dawn il-poeżiji nazzjonalisti tiegħu jew ta' dawn il-poeżiji patriottiċi tiegħu. Dun Karm joħloq mitoloġija nazzjonali. Jiġifieri li Dun Karm għalkemm kien naturalment bniedem milli kien jaqra ħafna u l-istorja ta' Malta kien jafa sew anke għaliex kellu aċċess fil-Biblioteka Nazzjonali fejn kien jaħdem għal ħafna mill-iktar dokumenti importanti dwar l-istorja ta' Malta jew marbutin mal-istorja ta' Malta. Imma lil Dun Karm poeta ma naqrawx biex insiru nafu l-istorja ta' Malta, għax Dun Karm jirrakkonta biex ngħidlek l-istorja ta' Malta kif jidhirlu. Mhux għax irid iqarraq bina, imma għax irid joħloq il-Malta ideali tiegħu, il-Malta qalbiena, il-Malta intraprendenti, il-Malta patriottika, il-Malta konsistenti
ma dawk li jidhirlu Dun Karm li huma li għandhom ikunu l-valuri tagħha, Malta Kattolika u l-bqija. Kull ħaġa li jgħid Dun Karm hija għażla tiegħu f'dan is-sens. U m'għandix titjieħed bħala fatt storiku, naturalment. Parti minn storja u karattru nazzjonali li huma frott tal-immaġinarju li joħloq. Jiġifieri parti mill-viżjoni partikolari tiegħu dwar il-viżjoni partikolari tiegħu ta' Malta. L-għażla u l-interpretazzjoni tal-assedju tal-1565 hija parti mill-glorifikazzjoni tal-ġraja nazzjonali. Dun Karm jagħmel żewġ għażliet importanti hawnhekk. Jagħmel l-għażla li jitkellem fuq l-assedju l-kbir u mhux fuq xi ġraja oħra. U dan jagħmlu konsistentement. Anki meta jirreferi għal momenti oħrajn tal-istorja tagħna u jien qiegħda biex ngħidlek bl-istorja tal-assedju l-kbir biex din l-istorja servi bħala punt ta' riferiment. U jagħmilha wkoll din l-għażla tiegħu jagħmilha wkoll fil-mod kif jirrakkonta l-assedju l-kbir. Jiġifieri hu jiddeċiedi li jirrakkonta ngħidu aħna l-assedju l-kbir bħala taqbida bejn il-Kattoliċiżmu u l-edewwa tal-Kattoliċiżmu, il-Mislem isemmih bismu le, l-Iżlam isemmih bismu, jisemmi il-Mislem. Jiġifieri din hija waħda minn interpretazzjonijiet naħseb li kieku kelli nirrakkonta l-istorja tal-assedju l-kbir jien personalment nagħti inqas importanza lil din it-taqbida l-ġlieda bejn reliġjonijiet għax naħseb li ħafna drabi min ikollu il-poter fideh jinqeda bir-reliġjon biex jiġġiela tal-poter li ftit li xejn għandu x'jaqsam mat-twemmin jew mal-fidi. Imma din hija waħda mill-għażliet li għamel Dun Karm u anki naturalment l-interpretazzjoni tiegħi għandha il-limiti ngħidu hekk tagħha. Imma qed nagħti biss eżempju ta' kif hu jagħti interpretazzjoni li hija interpretazzjoni tiegħu. Ħaġa oħra li għajt li huwa ċar li iktar għandha x'taqsam mal-viżjoni tiegħu ta' Malta u tal-Malti milli għandha x'taqsam ma' realtà storika hija meta jgħid li permezz ta' iperbole effettivament, permezz ta' ftit esaġerazzjoni li qatt ma kien hemm rebħa ikbar minn din. Sfortunatament l-istorja tal-bnedmin hija storja ta' gwerer u ta' ġlied u ta' battalji u diffiċli hu biex tgħid li fl-istorja kollha tal-bniedem qatt ma kien hemm ġlieda ikbar minn din. Imma aħna nifhmuh il-Dun Karm, Dun Karm mhux qed jipprova jqabbel ma' battalji u ma' ġliediet oħrajn. Dun Karm qed jipprova jesprimi l-kburija tiegħu. Dun Karm qed jipprova inissel fina dik il-kburija, dak il-patriottiżmu, dak l-imħabba lejn l-istorja tal-ġens Malti u allura lejn il-preżent anki tal-ġens Malti. Qed jipprova għalfina twemmin fil-ġens Malti billi joħloqlu l-istorja l-ġrajja storika tiegħu. Għalhekk għandek din il-glorifikazzjoni tal-ġrajja nazzjonali. U għalhekk Dun Karm qed jindirizza lil min kellu l-poter fi żmienu fl-1927 jitkellem fuq l-assedju l-kbir għax id-diskors kellu jkun fuq hekk u jimplika illi dawk il-kwalitajiet li hu jara fil-Maltin tal-assedju jimplika li jixtieq jarahom anke fil-Maltin tal-1927 meta kienet jagħmel id-diskors tiegħu. Naturalment din il-poeżija twila u varjata mimlija ħafna strateġiji stilistiċi retoriċi. Dun Karm juża l-iperbole, l-metafori, s-similitudnijiet, il-mistoqsijiet retoriċi li ħafna minnhom insibuhom anki f'xogħlijiet oħrajn tiegħu. U fil-poeżija romantika, speċjalment dik nazzjonalista b'mod ġenerali. Hawnhekk jgħid qatt rajt ħaġa isbaħ minn santir mutana, arġajna għandna dak l-element ta'
iperboli ta' esagerazzjoni illi fil-fatt huwa iktar stqarrija ta' patriottiżmu ta' mħabba lejn pajjiżu milli biex ngħidlek kumment storiku. Qatt rajt ħaġa isbaħ minn Santir Mutana, qatt rajt il-juni eħrex mill-Maltin. Il-mistoqsijiet retoriċi naturalment f'dan il-każ qegħdin hemm biex jagħmlu stqarrija ta' patriottiżmu iktar milli biex jistaqsu xi ħaġa m'għandniex ngħidu. Malta hija hija persuna żgur, hija mara żgur, imma hija f'ommok, sidrek, dirajk, il-qalb ta' wliedek. Waqt li Malta hija f'dan l-immaġinarju nazzjonali ta' Dun Karm, il-missier huwa Alla. U allura l-uliet il-Maltin l-uliet huma l-Maltin. Mela f'din il-familja nazzjonali ta' Dun Karm għandek Malta li għalhom, l-uliet li huma l-Maltin, u allura il-Maltin jiġu l-aħwa ta' xulxin, u il-missier huwa Alla. U din hija il-familja nazzjonali. U Dun Karm qed jażel li jibni l-immaġinarju nazzjonali tiegħu fuq il-familja nazzjonali għax naturalment il-viżjoni tiegħu hija l-viżjoni tal-familja Kattolika, tal-omm, il-missier u l-uliet, il-mudell dominanti dak iż-żmien u forsi għadu llum fostna u fost ħafna ġnus tal-familja aħna nħobbu nsejħula tradizzjonali, ma insomma dik il-kelma ftit komplikata. Il-punt huwa għandek il-modell tal-familja, ħanajdulu hekk tradizzjonali, li Dun Karm qed jużah dak il-modell biex jippreżenta il-familja nazzjonali. Niftakar pereżempju meta din metafora tal-familja nazzjonali u tal-familja għan-nazzjon. Niftakar illi fi żmien ir-referendum biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea, dawk li kienu favur li Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea, speċjalment il-Partit Nazzjonista, kien juża il-metafora tal-familja Ewropea. Ħanidħlu fil-familja Ewropea. Għaliex għax il-familja għandha konnotazzjonijiet pożittivi minkejja d-diffikultajiet kollha li aħna l-koll nafu bihom f'kull familja u trasformazzjonijiet li għaddejjin u diġà kienet għaddejja minnhom il-familja dak iż-żmien, imma il-familja għandha konnotazzjonijiet pożittivi u allura huwa sabiħ li tidħol familja u allura għalhekk tintuża dik il-metafora tal-familja Ewropea. Mela hija familja wkoll patriarkali m'għandniex ngħidu, jien użajt il-kelma tradizzjonali qabel, imma hija wkoll familja patriarkali nnutaw l-irġiel huma liljuni, in-nisa huma l-anġli u dawn huma xbejjat meħuda mill-poeżiji. U naturalment ukoll hija Kattolika u l-funzjoni ta' Malta, r-rwol ta' Malta huwa rwol qaddis. Malta għandha din il-missjoni qaddisa li tiddefendi saħansitra l-Ewropa kollha mill-Iżlam essenzjalment, mill-edewwa tal-Kattoliċiżmu. Hemm l-enfasi wkoll li rajna fil-bidunet ta' din il-poeżija fuq l-ilsien Malti, għax huwa l-ilsien ta' ommu, għax huwa l-ilsien tal-kultura tal-kampanja li Dun Karm trabba fiha u baqa' jirrispetta. Dun Karm mhux bniedem illi telaq mill-kultura tal-kampanja, mir-raħal fil-kampanja, mir-raba li trabba fih u mbagħad warrab dik il-kultura, anzi iktar ma għadda żmien, iktar sar iħobb dik il-kultura tal-kampanja u iktar baqa' qisha u iktar sar qisha bħala il-qofol, il-bażi tan-nazzjon Malti kif kien jimmaġinah, kif kien jarah u dan naturalment jirrifletti wkoll il-viżjoni romantika Taljana tiegħu. Imma mhux biss Taljana, din l-idealizzazzjoni tan-natura, tar-raba, tal-ħajja tal-kampanja hija tipika tar-romantiċiżmu tista' tgħid Ewropew kollu.
Il-Malta idealizzata ta' Dun Karm għalhekk hija Malta qalbina, il-juni ħorox le, ħorox mhux biss mhux għax huma kattivi, imma huma kuraġġużi ħafna. Li għandhom Maltin li għandhom storja glorjuża, ġens Malti li għandu storja glorjuża, ma ninsewx li meta kienet jikteb Dun Karm, ħafna Maltin bil-kemm kienu jqisu lilhom infushom bħala parti minn ġens wieħed li għandu storja tiegħu, aħseb wara li għandu storja glorjuża. U il-kittiba Maltin, kemm ir-romanziera u kemm il-poeti, bħal Dun Karm, bħal Ġuse Gallia u tant oħrajn, ħolqu din il-mitoloġija nazzjonali, ħolqu din l-istorja nazzjonali, ħolqu din il-ġirajja ta' ġens illi ċertament l-Ingliżi li aħna konna kolonizzati minnhom ma kellhom ebda interess illi ħalluna noħolqu għalina. Konna aħna illi ħloqna din l-idea ta' nazzjon Malti biex ngħidu hekk. F'din il-poeżija għandek ukoll l-idea li Malta mhux biss għandha l-istorja tagħha, ma Malta hija unika, le? Qatt ma rajt, qatt rebħa ma rajt isbaħ minn din, mela Malta hija unika għax twettaq affarijiet uniċi. Mbagħad għandek l-eroj individwali, dawk li ħanajdu hekk nafu min huma l-kavallier bil-K kbira jirreferi għal Lavallet jew Lavallet. U għandek ukoll l-eroj individwali bla isem, imma li huma kważi xempju ikbar għal Maltin kollha, dak l-aħħar soldat, l-aħħar wieħed jgħid fil-poeżija, li baqa' jissielet u jiddefendi il-Santirmu sakemm qatlu. U għandek l-eroj kollettivi, il-Maltin li ġildu, s-soldati li ġildu mis-serjietna, jgħidu Dun Karm, li baqgħu jiġġieldu kontra l-Ottomani minkejja li ma nafux x'isimhom u ma nafux individwalment xi ġralhom, anki n-nisa illi daw l-anġli li tfaċċaw fuq is-swar biex jgħinu lill-irġiel jiddefendu lil Malta kontra il-Missilmin, kontra l-Edewwa. U din hija l-poeżija patriottika l-oħra għaliex jett il-Sin Malti 1939, skużawni, din hija l-unika waħda sa fejna fien li ma deritx f'xi rivista jew f'xi ġurnal qabel ma deret f'ġabra tal-poeżiji, l-ewwel ġabra importanti tal-poeżiji ta' Dun Karm li kien ħareġ il-wisq mibki Giuse Bonnici fl-1939. Giuse Bonnici kien ħal inizjattiva li jiġbor il-poeżiji kollha ta' Dun Karm, fil-fatt kien għamel sejħa jirrakkonta Oliver Frigieri, kien għamel sejħa min kellu xi poeżiji ta' Dun Karm, biex Dun Karm naqas kellu kopja ta' kollox. U meta nġabru dawn il-poeżiji deret fl-1939 u d-data meħuda minn hemm seta' tinkitbet ħafna snin qabel, imma m'għandniex data ta' meta seta' tinkitbet. Ħafna minn daw id-dati jagħtihom Oliver Frigieri fil-ġabra fil-poeżiji miġbura tiegħu li huwa dan il-ktieb stupend li ħareġ fl-1980 ukoll. Mela, ejja ngħidu 1939 sa fejn nafu aħna l-ewwel darba li deret din il-poeżija mhux bil-forsi nkitbet dik is-sena, poeżija li fiha Dun Karm jagħmel din is-sejħa mqanqla biex il-Maltin ma jwarbux il-lingwa tagħhom. U jagħmel din is-sejħa imqanqla Dun Karm għaliex jemmen illi l-identità Maltija, n-nazzjonalità Maltija hija marbuta sfiq b'mod intimu ħafna proprju mal-lingwa Maltija. Għaliex hija l-lingwa li tirrakkonta l-istorja tagħna, tirrakkonta l-preżent tagħna, tirrakkonta l-pajsaġġ fiżiku, l-pajsaġġ emozjonali tagħna, ħsibijiet tagħna u kollox. Minkejja li fiha żewġ mistoqsijiet retoriċi importanti rajnihom ukoll fil-poeżija Il-għanja tar-rebħa dat tip ta' mistoqsijiet retoriċi. Nafu li din hija poeżija li fiha Dun Karm mhux qed jistaqsi, Dun Karm qed jiddikjara, Dun Karm qed jistqar. Anzi, Dun Karm propjament qiegħed jixli,
qed jakkuża lil dawk illi qegħdin iwarbu lill-sin Malti. U qed jinkoraġġihom ħanpoġġuha hekk biex ma jibqgħux iwarbuh għax huwa l-ilsien tagħhom, għax huwa l-uniku ilsien tagħhom, tas-sew tagħhom, kelma li issa se nerġgħu narawha. Mela Dun Karm qed jindirizza lil Malti, lil bniedem Malti li qed iwarrab lill-ilsien Malti. U dawk li warbu l-Malti, skużawni żball tipografiku ieħor hemmhekk, għandek l-impressjoni hawnhekk li Dun Karm qed iqis lil dawk li qed iwarbu l-Malti bħala tradituri. Kelma ma jużajiex, imma jien inħoss li jimplika din ta' tradituri, jimplika b'mod ċar għax jekk inti tagħti vantaġġ lil dawk li ġejjin barra minflok lil dawk li qegħdin ġewwa, allura inti qed tittradixxi lin-niesek stess. U dik hija l-qalba tal-aħħar parti tal-poeżija, tax-xilja l-kbira li hemm fl-aħħar. Naturalment, naħseb jiena l-użu tal-endekasillabu juri kemm għal Dun Karm din kienet tema importanti, kemm dan kien suġġett serju. U għalhekk juża l-endekasillabu għax l-endekasillabu huwa il-vers tal-poeżiji ħafna drabi serji, naturalment. Naħseb ukoll li din hija l-iktar poeżija mid-disa li hemm fis-sillabu illi hija marbuta mal-mument storiku li fih inkitbet. Naħseb li hija poeżija li fiha għandek ritratt naturalment skont il-viżjoni ta' Dun Karm, skont il-perspettiva ta' Dun Karm, ta' dak illi Dun Karm kienet jara fil-pajjiż li kienet jgħix fih f'dak il-moment u f'dak il-post. Kieku friġieli fl-ideal tal-letteratura kien jgħid li din hija poeżija dwar il-port partikolari iktar milli dwar l-universali biex ngħidu hekk. Issa waqt li l-preġudizzi kontra l-ilsien Malti nafu sfortunatament li għadhom b'saħħithom ħafna. Għal ħafna tfal Maltin illum il-Malti mhuwiex l-ewwel lingwa. Dan mhuwiex l-ilsien, il-Malti mhux l-ilsien li tagħtihom ommhom, naturalment din hija insomma referenza wkoll ftit patriarkali le din l-idea li qisu it-tarbija dejjem marbuta mal-hom. Illum naħseb li aħna konxi li din hija parzjali ħafna bħala viżjoni tat-trobbija, imma ħadd inħallu għal mument dak l-argument. Il-punt huwa li għal numru ta' tfal ma nafux eżattament kemm, imma għal numru ta' tfal ċertament il-Malti mhuwiex l-ewwel ilsien, mhuwiex dak li ikellmuhom bih il-ġenituri tagħhom. Fl-istess ħin il-poeżija, u allura naħseb li din il-poeżija tista' tqanqal anki ċerta diskussjoni dwar il-preżent, dwar id-differenza bejn il-Malta li qed jitkellem fuq Dun Karm u l-Malta li fiha qed naqraw din il-poeżija ta' kważi 100 sen ilu issa. Fl-istess ħin id-dinamika ta' dak li hu ta' ġewwa u dak li hu barrani hija komplessa. Għax jiġu waqtiet meta tfal li ma jafux jitkellmu bil-Malti aktar iħossuhom maqtugħin mill-ambjent li jgħixu fih. Allura f'dan is-sens għandek numru ta' tfal illum il-ġurnata illi ma jitkellmux bil-Malti u li jsibu ruhom sekwiet f'sitwazzjonijiet fejn qishom barranin għax qed jisimgħu din il-lingwa li għajla jistgħu jifhmuha minkejja li suppost hija l-lingwa tagħhom. Għalkemm din l-istrofa toqgħod tal-bosta Maltin, għal oħrajn naturalment dak li qed jgħid Dun Karm ma jgħodx. U kiber miegħek dak l-ilsien ewlieni u ġmielu ntiseċ mal-ġrajiet ta' ħajtek.
bih fis-sirt qalbek meta sfajt li ħieni. Bih fis-sirt omtok bil-inkwiet tiegħek, id-dwejaq tiegħek meta mbikki rajtek. Għal darb'oħra dan ma jgħodx għal kulħadd ċertament f'Malta tal-lum, jew għall-Maltin kollha tal-lum. U dan jinħass li żjed fil-versi bl-anafora bih fis-sirt. Bih fis-sirt qalbek meta sfajt li ħieni, bih fis-sirt omtok meta mbikki rajtek. Dan li ġej għalija huwa l-vers li spikka fil-poeżija kollha minħabba is-sens ta' tradiment li semmejt diġà u tqejjied kontra xulxin tal-verb tbarri u ta' ġewwa. Iżda leb tbarri lil minu ta' ġewwa. U għandek dan il-verb pjuttost mhux tas-soltu. Forsi sa ċertu punt maħluq minn Dun Karm jew użat verament fil-qasam, fil-ċirku pjuttost xkejken tal-letterati. U għandek ukoll naturalment dan il-kontrast bejn ta' barra u ta' ġewwa, bejn il-barranin u l-Maltin. It-tieni vers tal-poeżija li fih Dun Karm mhijiex lil uħud mill-Maltin li qed jitilfu għaqalhom wara l-sim barrani. Huwa wkoll parti mid-dinamika nazzjonalista patriottika tal-viżjoni poetika tiegħu ta' Malta. Għaliex biex tistabbilixxi identità Maltija dan trid tagħmlu jgħidulna l-istudjużi kollha nafu din u ġrat kullhom kien biex tistabbilixxi identità trid tqiegħda f'kuntrast ma' identitajiet oħrajn. U il-romantiċi Maltin dan għamluh billi ħolqu dan il-kuntrast u anki dan il-konflitt bejn l-identità Maltija u l-identitajiet barranin jew il-barranin jew il-barrani. U tantu hekk illi jitkellem fuq dak li hu Malti sewwa, biex tkun Malti sewwa qed jgħid. Biex tkun Malti sewwa trid titkellem bil-Malti, jgħid Dun Karm. Interessanti li fil-biografija ta' Dun Karm illi kiteb Giuseppe Cardona, qed nirreferi għal dan il-ktieb, xogħol importanti li kien għamel Giuseppe Cardona li mbagħad komplow jibnu fuq studjużi oħrajn, Lawrenz Kakija, primarjament Oliver Friġġieri u oħrajn. Hemm din id-dedika li fuq mill-kodba tiegħu Dun Karm jagħmel lill-ommu. Lill-ommi bħala xhieda ta' qima u ta' mħabba tal-li fis-saħħa, fis-sara tal-lejliet xitwija, bit-taħdit li kienet taqbad miegħi bil-ħrejjef li kienet tgħidli għall-mitni, il-qawwa u l-ġmiel u l-ħeffa tal-ilsien Malti. Hemmhekk Dun Karm rġajna bit-tripletta retorika hemmhekk il-qawwa, il-ġmiel u l-ħeffa. Kemm sabiħa dik il-kelma ħeffa f'dan il-kuntest speċi lingwa mexxejja għal-sien mexxej li joħloq id-diskors b'mod naturali, b'mod sabiħ, b'mod mexxej. 1930, poeżija li deret fil-Pronostiku Malti dan il-perjodiku li kien joħroġ darba fis-sena mid-dar tal-pubblikazzjoni ta' Giovanni Muscat, kien ikollu taħlita ta' riklami, ta' informazzjoni ċivika biex ngħidlek u anki ta' kitbiet u saħansitra ta' poeżiji. Il-poeżija univers ieħor ta' Dun Karm illi sa ċertu punt nistgħu nqisuha qisu bħala ritratt tad-dinja kif jimmaġina, tad-dinja ideali kif jimmaġina Dun Karm, ma mhux tal-Malta ideali, tad-dinja ideali, ċoe tad-dinja tal-bniedem, tad-dinja ideali tal-bniedem. Jekk għal Dun Karm l-ġdid huwa l-vers serju tat-tradizzjoni kif rajna meta issa kont qed nirreferi għal ixjiet l-ilsien Malti, vers rispettabbli li ħadmu l-poeti l-kbar u l-ottonarju huwa l-vers popolari tal-għanijiet u l-innijiet, is-sunett miktub l-ġdid wkoll naturalment huwa espressjoni tal-iriċità intensa. Ir-rassa tal-ħsibijiet u l-emozzjonijiet. U f'dan is-sens allura is-sunett huwa bħal kieku l-aqwa espressjoni tal-ħiliet tal-poeti romantiċi Maltin.
Jiġifieri anki l-forma stess tas-sunet naħseb jien tissuġġerixxi l-importanza tat-tematika ta' din poeżija univers ieħor. Hawnhekk qed nitkellmu fuq Dun Karm x'ngħidu hekk fl-aqwa tal-karriera u tal-istorja poetika tiegħu fis-snin 30. Għalija din hija poeżija li tirrappreżenta l-familja poetika ideali ta' Dun Karm. It-tarbija unika li għandha ġifieri tarbija waħda li għandha l-attenzjoni kollha tal-ġenituri tagħha. L-om bioloġika, il-missier huwa Alla u dawn jinsabu fid-dar tal-familja u f'din id-dar tal-familja iċ-ċentru ta' kollox naturalment huwa l-om. Mela effettivament fid-dar hemm it-tarbija u omma. Ġifieri kważi għandek din ir-rabta intima esklusiva bejn it-tarbija u omma. U jekk taħsbu li qed inġebbeda ftit, issa nurikom vers li hemm fil-poeżija illi juri illi għal din it-tarbija tinsewx Dun Karm li issa għandu kważi 60 sena illi qed jagħtina din ir-rappreżentazzjoni tal-univers ideali tiegħu, tad-dar ideali tiegħu u li fih jgħid ċar illi t-tarbija ma jonqosha xejn, m'għandha bżonn xejn iżjed jekk għandha l-om biżżejjed. U mbagħad hemm il-missier li mhuwiex preżenti fiżikament f'dik id-dar imma li qed iħares fuqhom u jipproteġihom u jħossibhom minn fuq u Alla. Maqtuħ viċin imma maqtuħ fl-istess ħin. Dan huwa l-univers ideali mela li qed ifittex u jixxenna għalih Dun Karm u li kif qedna fil-bidunet din hija xewqa li qatt ma tista' sseħħ le, il-poeżiji tiegħu kontinwament jitkellmu dwar dak li jixtieq ma li qatt ma jista' jseħħ. Jew li ħafna drabi ma jistax jiseħħ, jew ma jistax jiseħħ il-ħin kollu dik żgur. Bħal fil-każ ta' kull bniedem ieħor. Jekk hemm poeżija minn dawn id-disa li nistgħu nqisuha bħala s-sies tad-dinja poetika ta' Dun Karm, naħseb li hija din. Univers ieħor hija ideali mela dan huwa l-univers ieħor ideali ta' Dun Karm li joffri dar kennija espressjoni li juża konsistentement matul l-20 ta' snin li dan jikteb bil-Malti. Dar kennija mela dak l-aġġettiv li huwa l-iktar aġġettiv li jintuża minn fost l-aġġettivi kollha meta Dun Karm jiddeskrivi id-dar. Li tipproteġi din id-dar kennija li tipproteġi lir-raġel, ċe Dun Karm issa anzjan, it-tifel, Dun Karm it-tifel, Dun Karm it-tarbija mill-perikli fiżiċi u mentali kontinwi li tippreżenta il-ħajja. L-univers huwa kbir u infinit. Lanqas ħiel m'għandna ta' kemm huwa kbir, anki llum 90 sena wara li kiteb din poeżija Dun Karm. Imma l-univers ideali, l-univers perfett li qed jitkellem fuq Dun Karm huwa ċkejken, verament ċkejken. Laqqas huwa dar, laqqas huwa kbir daqs dar, laqqas huwa kbir daqs kamra dan l-univers li qed jitkellem fuq Dun Karm. Dan huwa l-ispazju ċkejken marsus ta' tarbija imqabda ma' sider omma. U jien żidt l-aċċettiv ajjura għaliex dan huwa l-mod kif jiddeskrivi lill-om ideali Dun Karm. L-om ajjura fis-sens li tant tħobb u tipproteġi lill-tarbija tagħha mhux għax tgħir għal ommijiet oħrajn jew għal familji oħrajn, imma ajjura fis-sens li tħobb b'imħabba kbira bla limiti biex ngħidu hekk lit-tarbija tagħha. Allura għandek dan il-kontrast le bejn l-univers li għalina huwa infinit. U dan l-univers partikolari li qed jitkellem fuq Dun Karm li fil-fatt huwa ċkejken immens. Huwa ngħidu hekk id-daqs ta' bniedem.
Alla fil-fatt il-missier lanqas jinsab fid-dar, f'din id-dar kennija, qed jisserva mill-bogħod. Alla jixref jgħid il-poeżija u jidħak lit-tarbija. Dan il-missier huwa sa ċertu punt preżenti, jittrażmetti t-tjubija u l-ħlewwa. Mhux bħal missier riġidu u strett ta' ħafna mill-letteratura Maltija, li huwa dejjem imbiegħed u sikwiet violenti jew indifferenti. F'dan il-każ huwa Alla li jieħu ħsieb imma mill-bogħod. Il-poeta tarbija tal-idejn mela jinsab taħt għajnejn Alla l-missier, imma huwa mqabbad mal-om. Il-tarbija għandi żball tipografiku ieħor, tarbija l-om ma biss taf hemm l-univers jinġabar. Naħseb dak li kont qed ngħid qabel illi għal Dun Karm qed jikteb din il-poeżija kważi ta' 60 sena. Din hija ċara, le? Qed jgħid għat-tarbija l-univers huwa omma. U għal din it-tarbija jista' ma jeżisti xejn iżjed. L-għandha l-omma għandha kollox. Għandha kollox. L-univers kollu tagħha hemm qiegħed. Issa, Dun Karm qed jgħid hekk anke għal raġel ta' 60 sena, jew għal raġel ta' 40, 50, 30, għal mara ta' 30, 40 sena qed jgħid anke għall-adulti. Ma nafux eżattament irid jgħid hekk anki għalih. Imma ċertament dan huwa kwadru tad-dinja ideali tiegħu, tal-univers ideali tiegħu. U allura naħseb jiena mill-bogħod biex ngħid hekk ta' 60 sena li għandu llum, Dun Karm qed jixxenna għal dak l-univers speċjali li qed jitkellem fuq. Naħseb din hija ċara. Għaliex il-poeżija semmi wkoll ir-reba, d-dmugħ, id-diżappunti, u dawn huma kategoriji, dawn huma fenomeni tad-dinja tal-kbar mhux tat-trabi. Trabi ma jgħidux każ mhumiex inkwetati fuq ir-reba jew fuq ma nafx l-affarijiet li nkwetaw lill-kbar. Mela jekk f'poeżija li suppost hija dwar tarbija tissemma r-reba u jissemma d-dmugħ, id-diżappunti ġifieri tal-kbar mhux tat-tfal, mela allura din hija poeżija tal-kbar daqskemm hi tat-trabi. Mela dik it-tarbija sabet dik it-tarbija sabet l-univers tagħha f'omma daqskemm ir-raġel kważi anzjan issa qed ifittex l-univers tiegħu f'ommu, l-univers ideali tiegħu f'ommu. Il-vers kruċjali ta' dan is-suppost ta' dan il-sunett, skużawni, suppost huwa l-aħħar vers Alla jixref u jidħak lit-tarbija, ma il-protagonista vera tal-poeżija naħseb jiena għal poeta tarbija huwa l-univers ta' tieba u dija li jiddeħelu fuq wiċċ ta' mara, fuq il-wiċċ ta' mara. Dak huwa l-attenzjoni vera tiegħu hija fuq dan l-univers u mhux fuq Alla li qed josserva biex ngħidlek mill-bogħod. U hawn niġu għall-iktar poeżija rappreżentattiva ta' din il-ġabra ta' disa poeżiji. 1933 poeżija żagħżugħ ta' dejjem li kienet deret l-ewwel darba fil-Malti. Din ħafna drabi nitkellmu fuqha b'referenza anki għal poeżija seħbita speċi miktuba kważi fl-istess żmien, għax Dun Karm jikteb joqgħod attent fil-Malti kien l-editur dak iż-żmien jikteb id-dati mhux biss ma nafux biss id-data ta' meta ġiet ippubblikata, ma nafu eżatt il-ġranet li fihom kiteb daw il-poeżiji. U allura bħal kieku jrid jorbot dawn il-poeżiji anki direttament ma' ġranet speċifiċi minn ħajtu.
mhux biss qed jitkellmu dwar ħajtu, imma huma marbutin kważi sfiq ma' ħajtu u dan irid jurih billi jimmarka id-dati. Issa hekk nixtieq nirreferi narġa' għal dan il-ktieb li fih Oliver Frigieri jirriproduċi ittra li Dun Karm kien bagħat lil Ġuże Aquilina f'Settembru ta' 33 ġifieri ftit xhur wara li kiteb dawn il-poeżiji fosthom żagħżugħ ta' dejjem u li fiha din l-ittra jitkellem dwar iż-żewġ kriżijiet il-kbar li għadda minnhom, kriżi tal-1910 meta saret inkjesta insomma dwar jew saret investigazzjoni għajdela li trid dwar is-seminarju li kien hemm il-Furjana fejn kien jgħix Dun Karm għax kien jgħallem hemmhekk ukoll u allura sab it-tieni familja tiegħu u wara li saret din l-investigazzjoni ma tħallix jibqa' jorqod hemmhekk ma jgħix hemmhekk fil-kamra tiegħu hemmhekk. U allura t-tieni darba ħassu l-speċi tilha fil-familja tiegħu dik ġabet kriżi anki għaliex fl-1909 kienet ta' kemm metitli ommi jgħid hemmhekk. U allura spiċċa mbiegħed minn ħuti, spiċċajt imbiegħed jgħid minn ħuti u minn ħbiebi, mitfun ħaj fi 3 kmajriet fil-belt. Ħafna drabi nirreferu għal poeżija lil Kanarin tiegħi li ftit jew wisq tina ritratt ta' dan iż-żmien diffiċli għal Dun Karm. U hemmhekk kurżità jsemmi lejra, jsemmi nies li suppost kienu qed jgħinhom ma minflok kienu bla qalb u bla għaqal. U li għamlu ħsara lilu u spiċċa barra mis-seminarju, ma setax jibqa' jgħix fis-seminarju. Spiċċajt għal kollox waħdi jgħid u hawnhekk jirreferi għall-Asfur Leluxi mhux tal-poeżija li għandna fis-sillabu lil Kanarin imma tal-poeżija lil Kanarin tiegħi li hija poeżija oħra u differenti. U mbagħad jirreferi wkoll għall-ewwel darba li għadda minn żmien ta' depressjoni kbira u jsejħilha nevrastenija illi ġida żmien meta kien qiegħed jistudja, kien wasal fl-aħħar tal-kors tiegħu l-università u għadda minn kollass mentali biex ngħidlek u emozjonali. U dak iż-żmien jitkellem fuq, u qed nitkellmu fuq nofs is-snin 80 tas-seklu ta' qabel 1884-85. Daw kienu żewġ mumenti verament diffiċli ta' Dun Karm f'ħajtu. U dawn huma mumenti li huma riflessi f'poeżiji bħal fost oħrajn bħal żagħżugħ ta' dejjem anki jekk m'hemmx qisu riferimenti iktar ċari li għandek fil-ġerejja u jien. Jitkellem fuq lejja nevrastenika li ġietu minn studju żejjed tas-snin 80 tas-seklu 19. Frigieri meta jirreferi għal ġerejja u jien inkitbet fl-istess żmien ta' żagħżugħ ta' dejjem jgħid li forsi daw kienu forsi li żjed suwed il-kelmiet speċi li żjed suwed tal-kitba tiegħu kollha. Il-kitbiet l-iktar suwed tal-iktar imliktin ta' ħajtu kollha speċi. U hawnhekk ikompli jitkellem fuq hekk. Jirreferi għal kliem ta' Dun Karm stess minn l-istess ittra lil Ġuże Aquilina. Hawnhekk qed jitkellem fuq is-snin, fuq l-ewwel attakk kbir ta' depressjoni li kellu. U hawnhekk nagħmel kumment fuq x'inhi nevrastenija sempliċement billi nieħu dak li għajt dwar nevrastenija u anke dispepsija l-insertion onglot fil-miklem. Din hija l-ewwel pubblikazzjoni issa ta' żagħżugħ ta' dejjem fil-Malti kif għedna bil-forma partikolari li jagħti Dun Karm l-ewwel vers mdaħħal il-ġewwa u anki din l-għażla stramba ta' taħlita ta' ottonari u endeka sillabi. Dun Karm hawnhekk
kif għedna qiegħed fl-aqwa tiegħu, fl-aqwa tal-kidba tiegħu, tal-ħiliet, huwa verament mgħallem issa tal-għodot letterarji li għandu fidejh, tal-mezzi letterarji li għandu fidejh, u qed jesperimenta u hekk juża jalterna bejn l-ottonarju u l-ċsillabu f'din il-poeżija verament stupenda. Għalija hija poeżija li essenzjalment qed titkellem dwar it-taqbida tal-bnedmin kontra l-ħakma taż-żmien fuqhom. Naħseb fl-aħħar mill-aħħar hu kelli nipprova niġborha f'sentenza ngħid xi ħaġa hekk. U allura hija poeżija komplessa, naturalment hija poeżija dwar il-baħar, dwar it-tfulija, dwar it-tbaħħir, dwar ċokon tal-bnedmin, dwar l-imħabba, dwar id-diżappunti u l-bqija. Imma primarjament naħseb li hija poeżija dwar iż-żmien u l-kapriċċi tiegħu. Jew aħjar dwar il-ħajja u l-kapriċċi tagħha li l-bnedmin huma jew benefiċjarji se jgawdu minnhom daw il-kapriċċi tal-ħajja jew se jkunu vittmi tagħhom. U m'hemmx raġuni, speċi m'hemmx spjegazzjoni. Din hija poeżija mill-isbaħ naħseb jiena li għandha ħafna dimensjonijiet u li tista' taqbadha, tista' tiddiskutiha minn ħafna truf differenti, minn ħafna bnadi differenti. Kull vers, kull xbija, kull strofa, kull teknika retorika naħseb li tista' sservi bħala bidu għal analiżi fid-dettall tal-poeżija. Il-versi huma mħaltin b'mod mhux tas-soltu għal Dun Karm, din l-alternanza li semmejna, skużawni, mhux minn bej ottonarju endekasillabi imma settenari u endekasillabi. Hija poeżija kompluta ħafna f'kull sens. U tinħassu id-differenza bejn poeżija bi stil u żvilupp matur bħal midin u ċerti poeżiji li rajna qabel. Fosthom waħdi li ovvjament poeżija sabiħa ħafna, imma li naħseb teknikament ma tilħaqx il-quċċata li tilħaq żagħżugħ ta' dejjem li hija poeżija aktar sħiħa, aktar komplessa, aktar f'termini ta' xbijat u ta' ritmi iktar sabiħa. Inkiteb ħafna fuq din il-poeżija u importanti li jintkom bħala għalliema naturalment taqraw dak kollu li kitbu Oliver Frigieri u oħrajn fuq żagħżugħ ta' dejjem. Kif għedna tistgħu tikkonċentraw fuq it-ton u fuq il-mod kif jinbidel matul il-poeżija jew fuq il-lingwaġġ figurattiv, is-similitudnijiet, il-metafori. Għaliex poeżija hija dejjem lingwa mhux tas-soltu. Għalhekk aħna insistu ħafna fuq l-istil għax dak li jagħżel poeżija minn kitba filosofika, djarju, essej, novella, eċetera, huwa l-mod kif tintuża l-lingwa. Il-poeżija kif qedna fil-bidunet meta konna nitkellmu fuq l-apostrofi u meta tindirizza arloġġ għandha l-loġika stramba tagħha, il-loġika mhux tas-soltu tagħha. Issa meta poeżija tipprova tirrendiha spjegabbli, isek tispjega kollox u tagħti tifsira sempliċi u definita għal kollox, tkun qed toqtolha, tkun qed tirudiċiha wisq, tkun qed toqtlilha naħseb jien il-maġija tagħha. Jekk poeżija tispiċċa ssarrafha f'kitba filosofika, djarju, autobiografija, storja, kumment, messaġġ, saħansitra messaġġ, talba qrara, kumment personali, kumment soċjali, tkun qiegħda tirriduċiha dik il-poeżija, tkun qiegħda tneħħilha il-maġija tagħha, s-saffi differenti tagħha. Sa fil-verità dawk kollha li semmejt, dawk kollha jkun hemm f'poeżija, f'kull poeżija, jew f'ħafna poeżiji jkun hemm qrara, jkun hemm kumment personali, jkun hemm kumment soċjali, jkun hemm storja, jkun hemm element ta' filosofija, eċetera. Imma poeżija hija dejjem iżjed minn hekk. Hija daw l-affarijiet kollha ma ebda wieħed minnhom biss, ebda wieħed minn dawn l-elementi biss. Għax il-poeżija hija kitba stramba, ngħidu hekk li taġixxi fuq livelli differenti fl-istess ħin. Għalhekk ma tistax tiddefinija b'mod sempliċi u faċli ħanajdu hekk. Poeżija bniedem jista' jindirizza lil baħar,
jisu qed ikellem lill-persuna li qiegħda ma' ġenbu kif rajna qabel bl-arloġġ. Poeżija hija ħoss u mużikalità daqskemm hija tifsir. Jekk mhux iżjed rid nikteb hemmhekk, jekk mhux iżjed. Poeżija hija xbijat li jitkellmu iżjed mill-kliem, emozzjonijiet, impressjonijiet u assoċjazzjonijiet iktar milli tifsiriet u spjegazzjonijiet. Ħanaqbad din il-poeżija minn strofa li qiegħda lejn nofs, il-5 strofa. Fuq wiċċek biss ja baħar, żagħżugħ ta' dejjem. Jgħaddu snin bil-mija, bl-eluf u bl-10,000 u qatt ma joqxu l-elma tax-xuħija. Naturalment hemmhekk hemm ħafna elementi fosthom, apostrofi qed jindirizza lil baħar qisu qed ikellem, bniedem qed jgħid li hu żagħżugħ ta' dejjem, naturalment għandek il-personifikazzjoni hemmhekk. Għalkemm l-apostrofi hija kważi dejjem timplika personifikazzjoni fis-sens li qed titratta dak l-oġġett jew dik l-idea, dak is-sentiment bħal kieku huwa bniedem. Hemm biċċa pereżempju li mhix loġika, jgħaddu snin bil-mija, bl-eluf u bl-10,000 għaliex għażel dawn in-numri mhux oħrajn. Għalfejn joqgħod jgħid 100, 1000 u 10,000. Għax il-loġika mhix dik tar-raġuni normali, imma pereżempju il-loġika tal-effett retoriku, tal-ħoss, ta' żbuħija tal-ħoss, tar-ritmu, tal-mużikalità, pereżempju f'dal każ anke tat-tripletta retorika, daw it-tliet elementi wara xulxin li jawmentaw, iżidu l-effett, ikabbru l-effett. Il-bnedmin, mela, m'għandniex iċ-ċans illum nitkellmu biss fuq din il-poeżija naturalment, għalhekk dawn huma biss riflessjonijiet ġenerali. Edna l-poeta qed jindirizza permezz ta' apostrofu lill-baħar li huwa żagħżugħ ta' dejjem u li dan iż-żmien aħna m'għandniex bħala bnedmin ħakma fuq u qatt ma jista' jkollna ħakma fuq u l-poeta konxu li huwa żmien li qed jaħkem lilu, li qed jikkontrolla lilu iktar bil-maqlub. La jistgħu jrasmu x-xuħija l-bnedmin pereżempju, la jistgħu jikkontrollaw dak li żmien jiġifieri l-ħajja, iġġelhom jgħaddu minnu. Pereżempju il-mart, il-falliment, it-telfiet li nġarbu, it-telfa l-kbira tal-aħħar, il-mewt, il-frustrazzjonijiet, it-tradimenti, nistgħu nibqgħu sejrin. F'dan is-sens aħna m'għandniex kontroll fuq iż-żmien u fuq il-ħajja. Imma ara kemm hu veru li Dun Karm qed joħloq biex nagħtik id-dinja alternattiva tiegħu. Anki l-baħar stess li hu jippreżentah bħala xempju ta' dak li ma jinbidel qatt, anki dak aħna nafu li qed jinbidel quddiem għajnejna llum il-ġurnata u ma naħsibx li dan huwa fenomenu biss. Ċertament huwa fenomenu tas-seklu 21 u l-aħħar tas-seklu 20, ġifieri ta' wara żmien Dun Karm. Imma naħseb anki fi żmien Dun Karm kien hemm kieku rrid ikun ħanajtek xjentifiku ma kienx ħares lejn il-baħar bħala dak li jibqa' dejjem l-istess jew min dejjem kien l-istess għax nafu li mhux hekk, kien hemm żmien meta l-baħar kien silġ. Il-punt x'inhu? Il-punt huwa li Dun Karm qed jagħtina l-interpretazzjoni tiegħu, individwali tiegħu ta' x'inhu l-baħar. Illum nafu li l-baħar li jista' jimra, illum nafu li hemm ibħra li qed imutu jew li mietu. Il-punt huwa Dun Karm li qed jażel li jara l-baħar bil-mod tiegħu kif jidhirlu hu. Baħar li mhuwiex mimsus bħal il-bniedem, bħal huma il-bnedmin, mid-tbatija u mill-mewt. Għajra l-fatt li l-baħar isaħru, il-punt ta' Dun Karm huwa iktar dwar id-djufija, il-fraġilità tal-kbira tal-bnedmin, milli punt dwar il-baħar innifsu. Il-baħar huwa għodda f'din il-poeżija, xbija jew metafora li Dun Karm qed juża biex jitkellem fl-aħħar mill-aħħar dwar id-djufija, l-fraġilità tagħna l-bnedmin. Forsi din hija fl-aħħar mill-aħħar anki poeżija dwar il-biża'
li tissemma il-biża li jissemma fid-diżastrofa, il-biża tal-poeta u tal-bnedmin in ġenerali mill-kefrija tal-ħajja biex nużaw nom li juża Dun Karm. Il-baħar kifer li jaqbad li ċfien u jilgħab bihom. Il-ħajja li tagħmel bina dak li trid. Il-baħar huwa metafora ta' din il-ħajja kapriċċjuża. U aħna ma nistgħux għalija din il-ħajja. Mbagħad hemm it-tmiem stupend naħseb jien tal-poeżija. Waqt li waħdi tispiċċa u sibtni waħdi fuq xifer il-blat, hawnhekk għandna daw żewġ strofi. Imma toġobni, inħobbok ja baħar, meta tfajjel mingħajr dnewwa tinxeħed fuq ir-ramel tax-xtajta u kollok ċajt u kollok ħlewwa tilgħab bwerqa tal-alka, jew b'sebek timbexxi beħbux fil-bejta u tħaxwex dik l-għanja li tgħallimta fil-bidu u qatt ma nsejta. Stupendju daw iż-żewġ strofi tal-aħħar li nistgħu nagħmlu sieħa nitkellmu fuqhom biss u iktar. Jien ħa nitkellem ngħaddi kumment żgħar fuq wieħed mill-iktar elementi li laqtu lili din metafora tal-għanja. X'inhi din l-għanja li tgħallimta fil-bidu u qatt ma nsejta. Jiena naħseb għal darb'oħra li din l-għanja hija ħafna affarijiet fl-istess ħin. U Dun Karm jitfaħħilna fl-aħħar tal-poeżija u ma jpoġġix f'kuntest. U allura verament iħalli lilna insawru din ix-xbija u naraw x'qed tgħid lilna individwalment. Għaliex hekk tagħmel poeżija, poeżija mhix loġika, toħloq il-loġika poetika tagħha differenti tagħha. Mela, għalija din l-għanja li qed jirreferi għaliha fl-aħħar tal-poeżija hija ħafna affarijiet f'salt. Pereżempju, hija l-għanja hija l-ħoss aħħari tal-baħar, is-sigriet tal-ħajja ta' dejjem li hemm fil-baħar ta' Dun Karm, l-għanja tal-ħajja, l-għanja ta' tfulija, il-wens tal-momenti sbieħ tal-ħajja li dak il-wens li jżommna għaddejjin meta jiġu l-ħafna kefrijiet tal-ħajja. L-għanja naħseb li hija daw l-affarijiet kollha u żgur oħrajn li tistgħu taħsbu fihom jew li tħossu intom meta taqraw dik il-poeżija. Il-poeżija waħda diġà referejt għaliha kemm il-darba, interessanti l-kuntest ta' din il-poeżija. Giuseppe Muscat Zoppardi li kien il-figura ċentrali tal-letteratura Maltija qabel Dun Karm, fil-fatt hemm min isejjaħlu missier il-letteratura Maltija, kiteb poeżija jisimha waħdi, iddedika lil Dun Karm u Dun Karm wieġbu il-ġimgħa ta' wara poeżija li wkoll semmiha waħdi u ddedika lil Giuseppe Muscat Zoppardi. U pubblika fil-rivista li bdejna biha l-ħabib. Ma ebda loġika partikolari f'din is-sekwenza ta' poeżiji li ppreżentajtilkom daw id-disa, ġifieri stajt bdejt b'waħdi, bdejt din it-taħdita bil-poeżija waħdi. U stajt bdejt biha anki għaliex forsi hija waħda mill-iktar poeżiji li jistgħu naħseb jiena jidentifikaw ruħhom magħha l-adolescenti u żgħażagħ li se jkunu qed jaqraw dawn il-poeżiji ta' Dun Karm forsi għall-ewwel waħda. Sa ċertu punt jagħmel sens ukoll li tagħmel waħdi qabel żagħżugħ ta' dejjem għax waħdi hija parti li aktar inqas komplessa ngħidu hekk bħala poeżija, mija wkoll biex ngħidu hekk preludju, preparazzjoni tħejjija għal żagħżugħ ta' dejjem. Miktuba bid-dekasillabu li sa fejn huwa l-unika il-vers li jintuża skużawni, mela d-dekasillabu li jintuża hawnhekk biss f'dawn id-disa poeżiji li għandna ta' Dun Karm. Vers mexxej, vers melodija identifikabbli, iktar mill-dekasillabu li huwa sempliċement sillaba waħda iżjed imma minħabba dik is-sillaba waħda jsir iktar kumpless. Innotaw f'din il-poeżija kemm qed juża l-anafora, teknika letterarja effettiva, ma teknika letterarja tista' tkun anki ftit prefedibbli
le din ir-repetizzjoni fi frażijiet differenti wara xulxin li tista' tkun ftit prevedibbli. Innutaw ukoll it-teknika stilistika l-oħra stabilita sew ta' tripletta retorika li semmejniha kemm il-darba illum u l-enerġija u l-ferħ li tiġġenera f'dan il-każ qed jitkellem fuq it-tfilija tiegħu qed jitkellem fuq nittarraf, nixxarbat, niġġerra. L-enerġija, l-ġen, l-avventura, s-sens ta' avventura ta' tfulija, irrappreżentati minn dawk it-tlet verbi wara xulxin. Fil-poeżija l-poeta jinsab fuq xifer ta' blata imma tieħu l-impressjoni li kien qed iħossu fit-tarf tal-blat sod tal-paċi ġewwina tiegħu, qisu fit-tarf tas-sanità mentali tiegħu biex ngħidlek. Dan huwa l-perjodu li tkellimna fuq ftit wara l-mewt ta' ommu u t-tluq tiegħu mill-kamra li kien jgħix fiha fis-seminarju, mill-familja tas-seminarju u l-għajxin tiegħu insomma waħdu fl-appartament ta' triq li fran il-belt. Mela din ix-xena tiegħu fil-bidu u fl-aħħar tal-poeżija fuq xifer ta' blata hija dan il-kwadru huwa differenti ħafna mill-kwadru ieħor li se naraw f'nofs il-poeżija tat-tifel ta' Dun Karm innifsu tifel bit-tajra fuq xifer ta' bejt. Hemmhekk hemm l-avventura, hemmhekk hemm il-ġen, il-gost, il-ferħ ta' tfulija, it-tajran ta' tfulija. Waqt li fuq xifer ta' blata għandek il-periklu, il-qagħda prekarja tiegħu se jaqa' u ma jaqax, se jereq u ma jeriqx. Mela fil-bidu fl-aħħar għandek il-poeta li qed jereq jew jista' jereq faċilment u f'nofs il-poeżija tfulija il-poeta it-tifel li qed itir bħat-tajra. Naturalment fil-poeżija waħdi għandek iċ-ċentralità tal-figura tal-omm, għandek strofa li fiha bla nafora kollu, għandek 4 versi wara xulxin kollha jibdew bil-kelma omm. Ċentralità li naturalment rajniha diġà fil-poeżija univers ieħor. Għandek il-kuntrast bejn l-interpretazzjoni romantika ta' tfulija bħala ħilsa meħsibiet u l-inkwiet, u il-preżent imwier, diffiċli, il-kuntatt ħieles man-natura u l-maġija tagħha, sens ta' avventura, ħbiberiji. Issa, again, din hija interpretazzjoni ta' Dun Karm ta' tfulija tiegħu. Probabbilment għandek ftit interpretazzjoni romantika, għandek interpretazzjoni idealizzata ta' tfulija tiegħu. Din hija tipika tar-romantiċiżmu fil-verità. Kważi ċertament it-tfulija tiegħu ma kienx perfetta, kważi ċertament. Għalhekk meta jinsisti fuq il-kelma kollox bħalli kieku kollox kien perfett, nafu li aktarx dan ma kienx minnu anke għaliex il-ħajja tat-tfal qatt mi perfetta. Araw il-kelma l-insistenza fuq kollox hawnhekk. Ġera ħsieb il-għajnejna tfuliti, iż-żmien ħelu tal-ħajja ta' bla ħsieb. Meta kollox u safi meħtija, meta kollox ma' qalbna jinġib. Għal darb'oħra hawnhekk jidher ċar li qiegħed jirromantiċizza u jidealizza tfulija. Imma hija għażla poetika tiegħu, mhux qed jagħmel studju psikoloġiku tat-tfal jew empiriku tal-ħajja tat-tfal, qed ippinġi it-tfal kif it-tfulija tiegħu kif irid jiftakarha u kif qed jiftakarha hu. Anki għaliex il-kumment tiegħu huwa wkoll fuq issa u fuq dik il-ħajja prekarja fit-tarf fix-xifer li qed jitkellem fuqha issa. Naturalment ukoll għandek l-ironija drammatika ta' bniedem li jinsab fil-qalba ta' ħolqien mill-isbaħ imma li huwa qed iħossu li qiegħed f'tarf il-ħajja. Allura t-twim tal-poeżija naturalment huwa ritorn malinkoniku lejn il-kefrija tal-bidu
tal-preżent, jiġifieri tal-ħajja tal-poeta. Bħal fil-poeżija żagħżugħ ta' dejjem, fil-poeżija waħdi m'għandniex strofa tal-aħħar li bħalli kieku tinqeda bit-twemmin bil-fidi Kattolika, bil-figura t'Alla biex twitti it-tumbati, biex twitti jew tfejja il-weġaqat tal-ħajja. M'hemmx soluzzjoni sempliċi fl-aħħar ta' din il-poeżija u lanqas fl-aħħar ta' żagħżugħ ta' dejjem. Fl-aħħar tal-poeżija jibqgħu id-diżappunti, jibqgħu il-beżat mis-solitudni, jibqa' in-niket. Tibqa' l-umanità fraġli, vulnerabbli, dgħajfa. Oliver Friġieri kiteb dwar il-poeżija waħdi fil-ktieb tiegħu Il-bniedem fil-poeta, Dun Karm il-bniedem fil-poeta, u jgħid dan il-kliem li qed taraw hawnhekk. Poeta li jinsab fuq xifer ta' blata, jpinġi l-ħajja moddija, jitniet iż-żmien li għadda, jibki u jerġa' jintebaħ li issa li kiber, u l-baħar li qiegħed ifakru kontinwament li jinsab waħdu. Dan il-kumment ta' Friġieri huwa aktar dwar kif il-ixbija tal-baħar tqanqal lill-poeta biex jiftakar anki l-momenti diffiċli tal-ħajja u mhux biss dawk sbieħ. U l-baħar li jreġġaw lura lejn l-epoka primordjali u wkoll il-baħar li jiffiguralu id-dieqa tal-preżent. Issa l-aħħar poeżija lill-Kanarin, poeżija tad-39 li deret ukoll fil-rivista tal-Malti, tal-Akkademja tal-Laqda tal-Kittiba tal-Malti dak iż-żmien, li wasal li mingħand ħabib żagħES jikteb Dun Karm fit-3 ta' Diċembru tas-37 dan il-Kanarin. U l-poeżija jippubblika f'Diċembru ta' 8 u jippubblika mela, il-poeżija għax di tista' tidher stramba ħafna, il-poeżija jgħid li kitibha fis-6 ta' Diċembru ta' 39 u ħarġet fil-Malti ta' Diċembru ta' 38. Mhux probabbli li ġara kien li l-ħarġa tal-Malti ta' Diċembru ta' 38 fil-fatt ħarġet iktar tard. Tinsewx hawnhekk qed nitkellmu fuq żmien il-gwerra. Almenu dik hija l-ispjega li nista' nagħti jiena, għax dawn huma d-dati li jagħti Dun Karm innifsu. Din hija l-iktar poeżija naħseb jiena li għandha it-tqassim sintattiku u ritmu tipiku tal-proża. Ġifieri tistgħu taqbdu daw il-versi nqbad l-aħħar ftit versi tal-poeżija u ktibthom bħala sentenza u jidhru verament normali bħala sentenza. U hekk Dun Karm veru qed miexi lejn il-proża hawnhekk. Jiena naf għalija int messaġġier ta' ħsieb li jfhem sewwa, ta' qalb imwieżna fit-taħbita tagħha, li qatt ma tibki barra u titħak ġewwa u li l-ajra tixtieq lena tas-saħħa. Sentenza letteralment. Daw fil-fatt huma ftit iktar minn strofa waħda. Imma ovvjament imbagħad tixbiegħat huma u l-apostrofi huma aktar tipiċi tal-poeżija. Din hija poeżija dedika xi qed jindirizza lil min ġablu dan il-Kanarin. Dun Karm qed jinterpreta l-ħajja tal-Kanarin kif jara hu naturalment bħala bniedem. Fl-aħħar mill-aħħar iktar jixtieq jitkellem fuq l-esperjenza tiegħu bħala bniedem f'dan mument storiku tiegħu milli fuq il-Kanarini. U dan il-vers naħseb li juri dak li rrid ngħid fis-sikta tad-dar fejn waħdi qiegħed ngħaddi żmieni. Dan huwa l-interess ewlieni tal-poeta, iktar milli il-Kanarini, għalkemm ovvjament qed jiċċelebra biex ngħid hekk il-sbuħija l-ġmiel tal-Kanarin u tal-Asafa. Araw mill-ġdid it-tripletta retorika u hekk li tesprimi l-enerġija u l-ġmiel tal-Kanarin fil-għanja tiegħek safja mżewqa sħiħa. Għalija l-aġġettiv sħiħa jispikka hekk. Forsi għax narah imprevedibbli. Il-poeta jħoss ħajtu vojta
Għalhekk iddiewi mal-ħitan tal-kamra tiegħi li qisha ċella waqt li l-għanja tal-asfuġ kejken mhix biss mimlija imma sħiħa. Kumment tal-aħħar ħanaqrah malajr. Minn dawn il-ftit riflessjonijiet nistgħu nisiltu sensiela ta' ħsibijiet u esperjenzi li Dun Karm għandu ħabta jiffoka fuqhom u strateġiji retoriċi li jinqeda bihom biex iwassalhom. L-importanti li qatt ma ninsew il-polivalenza mitwilda fil-poeżija, fin-natura infisha tal-poeżija. Jiġifieri il-polivalenza fis-sens ta' poeżija li tiffunzjona fuq livelli differenti, li għandha funzjonijiet differenti, ma teżisti anki f'dimensjonijiet differenti fl-istess ħin. Bħal ħafna minnha ta' kull età Dun Karm inkwieta fuq il-kefrija tal-ħajja, fuq is-solitudni, fuq kif u fejn isib l-imħabba, fuq kif jista' jikseb il-kontentizza u jaħseb fuq it-tfulija tiegħu, fuq il-persuni li jħobb, fuq il-maġija tan-natura, fuq l-ordni fil-ħajja tal-bnedmin, fuq l-enerġija tal-ħolqien, fuq l-ironiji tal-ħajja. F'dawn id-disa poeżiji rajna, fost l-oħrajn, l-użu kontinwu ta' tekniki u strateġiji bħall-apostrofi, imma bħal dawn huma biss eżempji jiġifieri. L-anafora, r-rima, l-allitterazzjoni, tripletta retorika, l-versi regolari tal-metrika u kultant it-taħlit bejniethom, is-similitudnijiet u l-metafori fundamentali tiegħu, tonijiet differenti, l-enjambment, etc. Kull waħda minnhom irridu nesploraw l-effetti tagħha fuq il-poeżija individwali u fuq l-opra ta' Dun Karm mod ġenerali. Il-kodba li użajt jiena huma primarjament dawn mill-poeżija miġbura ta' Dun Karm, il-biografija ta' Dun Karm, dokument li sibuh fuq fil-katalgu tal-Librerija tal-Università online, sibuh online, li fihem Oliver Friġieri ġabar l-informazzjoni bibliografika kollha tal-poeżiji kollha ta' Dun Karm, dizzjonarju ta' termini letterarji, il-ktieb ta' dwar Dun Karm ta' Oliver Friġieri pubblikat minn Tony Portis fil-89 li huwa dan il-ktieb li għandi ma' ġenbi wkoll, illum għandu 10 differenti ma' jien nippreferi di. Dun Karm il-bniedem fuq fil-poeta li semmejtu kemm il-darba u fuq il-poeżiji patriottiċi nazzjonalisti jekk tridu tistgħu taqraw disponibbli fuq l-internet ukoll l-istudju tiegħi diskors li kont għamilt fl-2011 li ġie ppubblikat mill-Università minn kull xorta ta' żies Dun Karm u l-konfini tal-identità fil-mument tal-metafora. Jiena nirringrazzjakom, nawguralkom il-ħidba tajba u nittama li dawn il-ftit spunti jgħinukom biex tkomplu id-diskussjoni tagħkom anke fil-klassi mal-istudenti. Il-ħidma tajba.